Ilkom grazzi għal Beauty Wisdom, El Catalan, Michael's Butcher tal-Ħamrun u The Barber Room. Antonello Bella jselmilkom jagħtikom merħba 83 episodju mis-sensiela botta u risposta bdejna ftit tard minħabba li kienet problemi tekniċi u għal stat skużaw il-wieħna biss nistadukom tibqgħu magħna għal dawn it-sija u tliet kwarti li ġejjin illa li għandna programm oħra mimli da' spajda. Imma qabel xejn ma nibdew tista' tgħid żewġ affarijiet l-ewwel nett, Roberto nsellimlek. Sellimlek Antonello, nsellem il-mistednin li għandna magħna llum u dawk kollha tisegwuna. Fakrukom ukoll li l-lejla wkoll se nkunu live għal daqstant kull min jixtieq jintervjeni jista' jagħmel dan fis-sezzjoni tal-kummenti illi għandna miftuħa għalikom. Qabel xejn ukoll bħas-soltu l-ewwel qed nifakrukom li se nkunu qegħdin naġġornawkom ukoll fuq il-logħbiet illi ħajkollna l-lejla bħalissa diġà għandna aġġornament fejn fih Fulham qegħdin fil-vantaġġ wieħed b'xejn kontra il-Brighton jiskurja Iwobi imma qabel ma nibdew inħallu fidejn Lorjana Brinkat biex ittina naqra it-temi prinċipali li se niddiskutu l-lejla. Lorjana, fidejk. Fil-programm tal-lejla aħna ser niddiskutu il-ħarba tal-Liverpool u l-kriżi tal-Manchester City, l-isfida tal-Atalanta għar-rebħ tal-Iskudetto, logħbiet deċiżivi għal Birkirkara Florjana u Sliema Wanderers. Mela, għal din l-ewwel parti tal-programm se nkunu qegħdin nitkellmu fuq il-futbol Ingliż u għal dan il-għan miegħi għandi Kenneth Karwana mill-Manchester City Supporters Club Malta li qed taraw fuq il-lemin fuq il-kelluk għandna l-Met Farrugia, partitarju ta' Nottingham Forest, filwaqt li fin-nofs għandna lil Anna Newmans, partitarju ta' Liverpool FC illi nirringrazzjaw nista' lil-lejla għandhom jagħtuna għal dan il-programm. Mela, nagħtu ħarsa lejn il-klassifika wkoll li għandna fl-Ingilterra bħalissa klassifika bel ma bdew iż-żewġ logħbiet illi għandna llum. Liverpool 35, Chelsea u Arsenal 28, Man City 26, Brighton 23 bla inqas, Nottingham Forest 22, Tottenham Hotspur, Brentford u Newcastle 20, l-Spurs ovvjament qed jilagħbu bħalissa, Man United u Fulham 19, il-Fulham qed jilagħbu wkoll bħalissa, Bournemouth 18 qed jilagħbu bħalissa wkoll. West Ham United 15, Everton 14, Leicester City 13, Crystal Palace 12, Ipswich Town u Wolverhampton 9, Southampton 5. Dik hija s-sitwazzjoni li għandna bħalissa ġewwa l-Ingilterra u inevitabbli illi nibda naħseb l-iktar tim illi ħasad fil-sitwazzjoni attwali. Kenneth, ħanibda bik. Mhux se noqgħod indur mal-lewża, x'inhu jiġri? Mhux soltu naraw is-City taqta' l-logħba tal-bieraħ jitilfu sitt logħbiet infila fil-kompetizzjonijiet kollha. Possibbli Rodrigo affettwakom daqshekk? Ħanismgħu tiegħek ejja. Le, ara, Rodri ħal-ballun tad-dieb, ġifieri ikkonfermat li huwa wieħed mill-aqwa players li hawn fid-dinja. Sa da ma weġġax għal ġimgħa ġimagħtejn. Da weġġalek għal staġun sieħ, ġifieri xi ftit jew żgur se jinħass. Miegħu weġġa Kovacic għandu sa jannar. Gundogan li ġie lura u s'issa għadu ma qabax daqshekk għax jibin fl-età. De Bruyne għadu dieħel. Ġifieri meta nitkellmu fuq Rodri, mhux Rodri biss, Rodri u l-plejers l-oħrajn. Kellna wara d-difiża inċert kollha, l-bieraħ reġgħu weġġaw tnejn għal ġew ngħid ngħid. Iktar milli Rodri iktar qed narajna x'inhu jiġri dawn l-injuries kollha b'daqqa waħda. Inħoss li l-iskwadri hija żgħira, iżgħet mhux żgħira fl-età, anzi bil-kontra. Fejn issa tissoltu ninvestu fi plejers iżgħar din darba żammejna plejers kbar fl-età u biex ngħidu hekk dejjem qegħdin innaħħu żgħar. Ġifieri għandna problema wkoll. Hemm ħafna issues staġbi naħseb issa wara dawn is-snin kollha nirbħu maħniex imdorrijin naraw is-City
speċjalment dal-aħħar snin jitilfu dawn il-logħob mhux hekk. Anke fl-ewwel staġun ta' Guardiola kellna mumenti ħżiena hekk, jiġifieri niftakar darba mal-Leicester Jamie Vardy kien għamel logħba kontrina ġifieri. Naħseb illi ċertu ċiklu wasal biex jgħaddi wkoll ċertu plejers forsi issa kbar fl-età u rridu b'xi mod naħu wkoll anke biex inbidlu ċertu plejers. Ma dan ukoll rridu nżidu wkoll dak li għaddej barra mill-ground rigward iċ-charges, jiġifieri din l-atkarkar issa naħseb aqqas hija fair fuq il-klabb li ħadib atkarkar dawn ix-xhur kollha. Jiġri kważi tinqata' jista' jkun illi tinqata' kontrina wkoll, jiġifieri naraw naqas se jiġri wkoll. Però ma naħsibx illi hija xi ħaġa waħda fil-klabb hemm ħafna affarijiet anke Guardiola pereżempju ħaj jiffirma mhux se jiffirma issa ffirma sentejn, jiġifieri kien hemm naqra affarijiet għaddejjin illi xi ftit jew affettwaw lil-tim. Min-naħa l-oħra fuq quddiem Liverpool. Għalana. Ma stennejniex li ħanaraw Liverpool tal-vantaġġ kbir diġà f'Novembru. Anka jena wieħed hija sorpriż sa ċertu punt għax għalkemm coach ġdid. Il-plejers jistazbaqgħu, ġifieri ma nippretendix li jiġu coach ġdid ħammorru ħażin, jiġifieri l-issa skwadra pjuttost naħseb ġejnar għax billi ġibna l-Chiesa qasni konsidrah. Irranġana fejn konna timbagħtu li nara dal-aħħar sentej li Klopp prova jagħmel xi ħaġa ġdida billi avvanza wisq id-difiża u bdejna naraw balla goals. Slot irranġana naqra d-difiża. X'issa sejjen tajb imma l-kampjonat għadu kmieni għalija għadu jibda xorta. Xi sentej ilu s-City konna f'xi jannar konna xi xar punti fuqhom spiċċaw ħadu l-lig, jiġifieri għadu kmieni. Aħna skwadra naħseb pjuttost naħseb aktar inqas mis-City ngħid bħala skwadra totali għax weġġanna Konate morna l-baħar. Apparti li nista' ngħid li ma ħassejniex daqshekk il-Alisson għalkemm il-bieraħ Carragher għazzaqa l-aħħar minuta għalija. Imma ndoħol dina bħala first keeper tajjeb għalija, mhux bħala riservi, ġifieri fejn kellna fiċ-Champions League laqgħat penalti fuq Mbappe biss 1 against 1 kien jagħta epoka l-bieraħ miżbal Gomez 1 against 1. Ġab ballu tajjeb hemm kemm mas-City 1 against 1 ma' De Bruyne, ġifieri. Ma xorta jena li għal-kampjonat għadu jibda, bdejna fuq tajjeb, issa naw kemm hemm l-injuries, kemm jista' jaffettwana bħalma ġara l-City, eżempju, jkollok xi key player li biss ħassejna ta' Konate, eżempju. Issa qudiem, għax aħna m'għandniex reserves li jista' naħseb eżempju bħala skwadra l-Arsenal huma ħjar eżempju ġenerali bħala tim sieħ. Min-naħa l-oħra, Malura, qabel xejn, sorpriża oħra pożittiva il-bidu eċċellenti li kellkom bħalissa. Iva, l-ewwel grazzi tal-istedina. Ħanajt li jien daqsxejn sorpriż meta fl-ewwel żewġ staġuni lura fil-Premier League dejjem konna qed inbagħtu fir-relegazzjoni. Naħseb li d-darba kellna staġun pożittiv s'issa li m'għandniex xingel, ġifieri diġà għadid 22 punt. Meta bdejt inqabbel daqsxejn ma' klassifiċi taż-żewġ staġunijiet ilu fl-istess żmien kull ma kellna eżempju xi 9 punti. Jiġifieri għamilna kambjament pożittiv ħafna. Min-naħa l-oħra ovvjament ma rridux naraw kbir. Nafu li għandna owner ambizzjuż ħafna. Il-fatt li Nuno Espirito Santo kellu pre-season sħiħ mal-players nemmnu li għenet ħafna. U d-darba kontra l-żewġ staġuni l-oħra wkoll għamilna
trasferimenti li naħseb illi kienu għaqlin ħafna, speċjalment Milenkovic fuq wara fejn saħħaħ d-difiża konet nbagħtu ħafna fiha. Allura dik nemmen illi kien punt qawwi mir-raġuni għalfejn kellna staġun pożittiv s'issa. Mela, Roberto, wara dal-ewwel round forsi tina ftit kummenti min-naħa tiegħek u forsi għandek xi domanda l-Penelek jogħġbok. Jiena ovvjament kellimna fuq 3 timijiet hawnhekk, ġifieri ovvjament il-kampjonat Ingliż fih ħafna iktar timijiet, imma ovvjament dawn il-mistiednin li għandna magħna llum. Biex inkompli mal qalu sħabi forsi fuq Manchester City. Apparti l-injuries li naħseb kienet semma speċi x'inhu jiġri, jien naħseb di qed taffettwa ħafna timijiet mhux il-Manchester City biss. Qed naraw ħafna players li ġostru injuries fit-tul u ovvjament qed jispiċċaw ikollhom is-season tagħhom mitmum diġà minn issa. U naħseb di għandha ssir evaluation min-naħa anke ta' min imexxi l-futbol għalfejn ikun hemm dan l-injuries kollha. Però naħseb Manchester City kontrarjament għal dak li għamlu s-soltu fis-suq ta' trasferiment ma tantx imxew baqal. Jien anke pereżempju li ritorna Gundogan għalija kienet mistoqsija speċi għalfejn. Mela fil-li ħallejtu jitlaq b'xejn għax speċi il-peak tiegħu għadda mbagħad daqqa waħda terġa' ġġibu lura. U dik naħseb li forsi anke turi forsi nuqqas ta' ideat ukoll, forsi anke l-inċertezza minħabba il-problemi amministrattivi li hemm forsi ħolqot ukoll fis-suq ta' trasferimenti. Fl-istess waqt, naħseb li l-City għandhom bżonn f'ċertu dipartimenti ovvjament inaqsu l-average age. Meta tisma' players bħal Gundogan, bħal De Bruyne, daw kollha players li għandhom ċertu età, naħseb waslu ovvjament biex jibdew it-triq tan-niżla. U naħseb hemmhekk Guardiola rid jaħseb għalkemm ovvjament hemm ħafna żgħażagħ interessanti mill-akkademja, però naħseb li xorta waħda hemm bżonn li jdaħħal ċertu elementi ġodda li jkunu ta' età kemm xejn żagħżugħa biex janka jagħti iktar enerġija lit-tim. Min-naħa ta' Liverpool huwa nsellem il-Lalan li għamilna perjodu flimkien jiena u ma' Sweet United. Ovvjament il-Liverpool jiena bħalma dejjem qed hawnhekk slott ħaqqu l-mertu li rnexxielu jkompli jibni fuq dak li għamel Klopp. Ġifieri kienet l-ikbar bravura li għamel dal-coach li forsi għal ħafna kien unknown għax kull ma kkoachja fl-Olanda, però s'issa jidher li qed jilħaq l-aspettattivi, rnexxielu jaqgħad it-tim taħ identità bħalma ktiġa kellu u s'issa tikseb riżultati u tkun l-iktar tim konsistenti, ġifieri mhijiex sorpriża minn dak li qed naraw li Liverpool qegħdin fil-quċċata tal-klassifika. Min-naħa l-oħra Nottingham Forest li għandi simpatija lehom għax xi darba kien jikkowċhom Brian Clough u qed mill-idoli tiegħi bħala coaches. Naħseb huma sorpriża flimkien mal-Fulham dis-sena. Bħalma qal tajjeb Matthew operaw tajjeb fis-suq ta' trasferimenti u akkwistaw players li ovvjament qed ikunu utli ħafna għall-kawża tagħhom. Ovvjament wieħed irid jara issa kemm ħajkunu konsistenti sa tmiem l-istaġun għax ikun hemm ħafna timijiet li jibdew tajjeb fl-ewwel fażi u mbagħad bil-mod jibdew majnaw, jiġifieri issa l-importanza hija l-konsistenza. Però naħseb li s'issa operaw tajjeb il-Forest, ovvjament hemm ġlieda qawwija bħal timijiet bħal Brighton pereżempju li wkoll sejrin tajjeb għalkemm illum qed jitilfu bħalma semmejt il-Fulham. Fl-istess waqt mbagħad hemm id-diżappunti apparti ovvjament il-United li għaddejjin minn tranzizzjoni bħalissa tim bħal Newcastle pereżempju li ovvjament għandu ċertu budget però qatt ma jirnexxielu jagħmel jitlaq l-iskaluna li jkun imiss. U naħseb dik hija waħda anke hija tajba il-qudiem anke niddiskutu għalfejn Newcastle ma mhux qed jirnexxielhom jagħmlu dik l-iskaluna. Forsi wkoll xi parti ta' Newcastle li nkunu nistgħu nġibu ħalli nkunu nistgħu niddiskutu sew jew fid-dettall Roberto dejja tajba. Eżatt. Għandek l-Arsenal li pereżempju daw l-aħħar snin dejjem kienu qrib li jirbħu l-lig imma dis-sena qishom mhumiex l-istess tim konsistenti li kienu s-sena l-oħra. Fuq il-banda l-oħra għandek iċ-Chelsea li taħt Maresca jidhru li issettiljaw li s'issa huma t-tieni forza fil-kampjonat u naħseb li ovvjament iż-żmien irid jara hux ħajrnexxielhom joqorbu lejn Liverpool
u jkun teddida għat-tim ta' Slot. Ukoll ma ninsewx li Chelsea bħalissa naħseb għandhom ispirazzjoni f'Cole Palmer li Roberto f'Claire Formidabli qed jiskurja gowl isbaħ mill-ieħor. Ovvjament tifhimni. Palmer ilu kemm xejn mhux ħażin jikkonferma ruħu naħseb dis-sena kienet isa kif taqbad tgħid is-sena li kkonfermatu li huwa plejer ta' ċertu livell, però ma naħsibx li huwa Palmer biss, jiena naħseb li Maresca kontrarjament tal-managers li kien hemm qablu rnexxielu jaqqat it-tim, irnexxielu jtihom identità. Ovvjament anke tara bħal bieraħ jirbħu 5-1 away ma' Southampton għalkemm forsi Southampton mhumiex xi tim tal-livell. Però xorta waħda u riżultat pożittiv ħafna naħseb il-parter ta' Chelsea wara li għaddew dawn is-snin ta' tranzizzjoni dis-sena jieħdu pjaċir bir-riżultati li qed jikseb it-tim tagħhom. Ovvjament hemm naqa' distanza mill-Liverpool li jidher li ħarbu diġà minn issa. Però ovvjament il-kampjonat għadu twil, bħalma nafu l-kampjonat Ingliż jieħu xejra definittiva fil-programmi tal-militu l-ewwel tas-sena. Nistennew x'ħajjiġri. Però ovvjament qed tfadal ħafna logħbiet. U l-kampjonat Ingliż peress li huwa l-iktar livell ta' livell għoli, ovvjament il-klassifika malha tista' tinbidel f'temp ta' ftit ġimgħat. Punt li forsi xtaqt inqajjem miegħek Matt, Nuno Spirito Santo, l-esperjenza tiegħu u kemm qed tgħinkom biex kemm qed tgħin anzi biex il-Forest bħalissa qed tgawdu l-pożizzjoni li għandkom. Punt interessanti għaliex niftakar li meta Nuno laħaq manager jew head coach tal-Forest kienet ibiddel coach ieħor li vera kien popolari magħna Steve Cooper. U dik ma kienitx faċli għalih. Biss nemmen li rnexxielu joħloq atmosfera ġdida fej tidher ċara li l-players kienu qed jilagħbu iktar għalih. Ovvjament l-esperjenza li kellu mal-Wolves ħadd ma jista' jinsiha, kien ukoll għamel ftit żmien ma' Tottenham, forsi ma kienet xejn iktar mistennija, però naħseb il-fatt li kellu pre-season sħiħ għax jekk niftakru meta laħaq qisu is-sena li għadda żmien is-sena li għaddiet. Għajna fejn konna rbaħna lil Newcastle, tlieta b'xejn l-ewwel logħba tiegħu. Kienet logħba differenti ħafna milli konna nafu l-Forest qabel, però mbagħad bqajna daqsxejn konsistenti. Fir-riżultati bqajna niġġieldu r-relegazzjoni sal-aħħar logħba. Ġifieri sal-aħħar logħba għadna ma nafux jekk issa niġux relegati jew le. Biss l-identità kienet ċara li kienet għadha ma kienitx tiegħu u kien importanti li jkollna manager li jkollu ċans li jibni l-iskwadra tiegħu, jibni l-formazzjoni tiegħu, jagħti l-idea tiegħu u dik ovvjament qiegħda ċara fir-riżultati tiegħu. U nemmen li manager tal-esperjenza tiegħu ikun utli li nagħtuh iċ-ċans importanti avolja l-Premier League ma tantx jagħtik ċansijiet u li players ovvjament li nġibu jkunu utli għal formazzjoni li jħobb jilgħab biha. Mela, min-naħa l-oħra, Alan kienet il-ġlida tal-kampjonat. Il-kienet forsi nsaqsi jekk jemminx li jistgħu jerġgħu jidħlu. U min-naħa l-oħra minn Alan nixtieq inkun naf min hu l-iktar tim li qed jinkwitak u li tista' tara bħala theddida għall-ġlieda għar-ref tal-kampjonat. Mela, jekk is-City aħna x'ħan niġġieldu jew le. L-esperjenza uritna li jista' jkun li nistgħu nerġgħu nkunu hemmhekk, però inħoss sinċerament li anke ma tagħmlu ma minix qed nkun konvint xejn, jiġifieri naħseb li anke għax kisirna r-rekord ta' 4 leagues wara xulxin. Ma nistax nibqgħu nippretendu li isma' kull darba kull staġun se nkunu hemmhekk.
Qegħdin insemmu wkoll forsi transfers ta' Jannar. Jista' jkun jinġibu xi players, però sakemm jaqbdu s-sistema tal-Guardiola jitlu fit-tim u kollox, irridu daqsxejn żmien. Sinċerament ma minix qed nara l-possibilità daqshekk illi nkunu qegħdin niġġieldu bis-serjetà għal-lig pjuttost li jgħidu jiżgħu timijiet l-oħrajn. Jekk tistaqsini li naħseb li huwa l-aħjar tim li hemm nemmen li huwa l-Arsenal għaliex sena wara oħra dan komplew jinvestu u kienu qegħdin jiġġieldu, jiena nemmen li anke tilfu xi punti ħabba l-injury ta' Odegaard ukoll kellhom xi injuries l-Arsenal infatti issa ritornaw mill-players u qegħdin jerġgħu on fire, jiġifieri l-Arsenal inħoss li għandhom tim veru sod. Is-City naħseb illi ħaniġġieldu biex inkunu mal-ewwel erba' li wkoll hija diffiċli. Għalkemm it-timijiet ta' warajn huma konsistenti, forsi Nottingham rebaħilhom il-bieraħ Newcastle, it-Tottenham li ta' erba' li nnabbat il-logħba ta' wara ġew droħhom mal-Fulham, jiġifieri iktar forsi nemmen li niġġieldu mal-ewwel erba' milli niġġieldu għal Issa ovvjament jista' jkun li jkollhom xi injuries il-Liverpool jew l-Arsenal u nkunu kif taqbad tajt qegħdin hemmhekk, però kif inhi s-sitwazzjoni bħalissa ma tantx qed nara li għandna daqshekk ċans li niġġieldu għal-lig. Ħaqiqa jena l-inkwetani jena għal-kem kienet qed jgħid li mhux fors ħajkunu hemm jiena xorta ngħid li City xorta City. Id-DNA tagħhom ta' Guardiola tibqa' hemm xorta għalkemm nemmen li l-key point tagħhom li jista' jrebħilhom il-league kien Rodri, jiġifieri li huwa mweġġa' forsi naqqas il-chances imma jiena waħda mit-timijiet xorta City li narhom jibqgħu hemm. Magħhom nista' nżid naħseb dis-sena hija bħala sorpriża minnaħa tiegħi hija Chelsea għax b'coach ġdid u rnexxu li jaqgħad-tim u qed narahom kull logħba ġejjin u mhux li jirbħu li il-goals li jiskorjaw bħalissa qegħdin u minn kulħadd, jiġifieri mhux qed jiddependu minn plejer partikolari. Eżempju aħna Liverpool minn Salah, jekk ikun hemm Salah mhux qiegħed inform ħambatu. Chelsea minn kull plejer daqqa waħda qed jiskorjaw il-goals. Magħhom xorta nżid l-Arsenal għalkemm dejjem l-aħħar step ishom ifallu l-aħħar għaxar logħbiet. Bħala skwadra kif dejjem kif għadt l-ewwel hemm xorta narhom bħala aħjar minna, jiġifieri għandhom dak is-substitutions li jistgħu idawru l-logħba jew inkella jserħu ċertu plejers li xorta il-momentum jibqa' hemmhekk. Direst hemm xi temmijiet oħra jista' jtelfu lek il-punti bħalma aħna dis-sena jien kont ngħid ħanierbħu mhux easy imma żgur hija 3 punti kienet Nottingham Forest li bħalma ġara telfa li għandna hija kontrihom, jiġifieri Premier League xorta jibqa' kull logħba hija storja. Imma naħseb jiena għalija dawk huma bħala timijiet li jistgħu jagħtu sfida għar-rebb tal-kampjonat. Sakemm dejjem aħna m'għandniex dawk l-injuries għax meta jkollna xi ċertu injuries imbagħtu ħafna ġifieri għalija dawk huma t-timijiet. Mela, ħarsa ħafifa lejn il-logħbiet li għandna fit-tmiem il-ġimgħa għaliex il-ħin allokata għal din is-sezzjoni kważi wasal biex jintemm. Mela nhar is-Sibt Everton Liverpool fis-sija u nofs, Aston Villa Southampton fl-erba', Brentford Newcastle fl-erba', Crystal Palace Manchester City u fl-erba' wkoll Manchester United Nottingham Forest fis-sitta u nofs filwaqt illi il-kumplament tal-programm ta' 15-il ġurnata jara l-ħadd fit-tlieta Fulham Arsenal, Leicester Brighton u Ipswich Bournemouth, Tottenham Chelsea fil-5 u nofs u mbagħad fid-9 ġlieda għal konfront wieħed fin-naħa t'isfel tal-klassifika bejn West Ham u Wolves. Forsi nagħqa round mingħand kulħadd fuq il-logħbiet rispettivi. Matthew, Nottingham Forest iżuru Old Trafford biex jiltaqgħu kontra t-tim ta' Ruben Amorim. Temmen li tistgħu toħorġu b'xi ħaġa minna din logħba?
Jekk nieħdu lej ir-ran li qegħdin fuqha bħalissa ovvjament għandna ran tal-għob daqsxejn diffiċli. Biex insemmi fuq il-bira ta' City eżempju ma konniex qed nemmnu li ħanoħorġu b'xi ħaġa u qed nistennew illi wara dik ir-ran il-ħażina li kellhom is-City xi ħadd tridu jsibu biex jinfexxu fihom. U nsertajna konna aħna. Issa jekk inqumux għal kontra United naħseb illi bħala team u bħala players il-United għadhom irridu jidraw is-sistema ta' Morin, għad għandhom problemi fl-iskwadra illi naħseb illi mhux faċilment ħajaqbdu u jissuperaw. Ġifieri għandi daqsxejn ta' konvinċenza li nistgħu nieħdu r-riżultat minn hemmhekk. Il-lob tagħna qed iġobni ħafna iktar avolja dal-aħħar falejna daqsxejn lob mhux ħażin. Pero nemmen li nistgħu nieħdu riżultat minn hemmhekk. Forsi mhux ir-rebħa ma bidru nkun kuntent minn Old Trafford żgur. Alan, id-derbi. Derbi li hemm derbi. Jien xorta nistenna logħba kumbattuta, ġifieri, alla volja qegħdin fejn qegħdin l-Everton bħalissa. Waħda mill-key features li qed nara li Slot dejjem kważi juża dejjem maġġor parti kważi dejjem istess 11. Għalkemm ċertu logħbiet xorta bidda xi players. Imma tliet kwarti mit-tim dejjem iħalli l-istess. Ma Newcastle il-bieraħ l-ewwel ħaf batejna mill-li rajt għax naħseb fiżikament konna qegħdin ħażin. Lejja ta' l-istess players qed jilagħbu kull 4 ijiem. Qed nistenna nifhem logħba ġa jkun battuta anzi pjuttost minn hekk iktar fiżika. L-Everton jilagħbu dejjem b'saħħithom kontrina ġifieri il-biża' tiegħi hija jekk iweġġgħunix players għax naħseb jekk huma jgħidu xejn billi weġġgħuna 4 players huma kuntenti. Imma xorta jiena nara kemm aħna nibdew bħala favoriti u parti qegħdin away xorta jekk nirbu forsi bitqanżieħ. Labna ma' Southampton li kienu fil-ieħor qegħdin fil-bidu fil-quċċata xorta batejna magħhom, ġifieri mhux qed nirbħu daqshekk b'rebħiet konvinċenti għalkemm qegħdin hemmhekk l-ewwel. Dik li qed nistenna. Jinżlu Londra kienet. Selhurst Park huwa ground diffiċli jifhimni. It-tim għalkemm irbaħna Nottingham Forest, però biex nikkonsla anke wkoll il-Matthew kellhom ċans anke ta' Chris Wood li ġifieri kieku qegħdin fuq wara daqsxejn xejki mhux ħażin. U ovvjament anke l-Crystal Palace għandhom players li huma veloċi quddiem. Ma tistax tgħid is-City dis-sena tajjeb li naħdu 3 punti oħra nħalli nkomplu niġġieldu nkunu ma ta' fuq, però mhux lagħba faċli xejn, ġifieri għalkemm Crystal Palace forsi qegħdin naħa t'isfel tal-klassifika dis-sena, però naħseb hija logħba diffiċli ħafna. Mela Roberto biex nagħlqu 30 sekonda fuq il-logħba tal-ġimgħa Tottenham Chelsea il-ħadd fil-5:30. Test interessanti biex naraw Postecoglou u Maresca sa fejn jistgħu jaslu. Jena ifhimni naħseb iċ-Chelsea minn dak li jidher jibdew favoriti. Tottenham ishom tim enigma. Jagħmel logħba kbira kontra s-City bħalma qal kienet imbagħad il-logħba ta' wara jfalli mal-Fulham. Jiġifieri anke aktar għall-klassifika Tottenham mhux li qegħdin tajjeb ħafna, ma jien nistenna ħafna iktar minn Tottenham ħankun onest. Ġifieri però ovvjament derbi huwa dejjem derbi ta' Londra huwa derbi jaħraq. Ġifieri għalkemm forsi on paper iċ-Chelsea fil-preżent għaddej mument aħjar minn Tottenham, però ovvjament naħseb li l-logħba tibda 50-50. Ovvjament imbagħad il-fattur tal-ground ukoll kapaċi jaffettwa l-andament tal-partita. Kienet qabel ma nagħlqu Manchester City Supporters Club l-aħħar aħbarijiet? Le, bħala aħbarijiet bħalissa nistennew il-festi tal-miliet u nistennew il-festi tal-miliet, eċċetera. Qegħdin anki niġbru anki l-membership u hekk, jiġifieri naraw fejn niltaqgħu wkoll. So bħalissa
Għalkemm konna daqsxejn downbeat ukoll minħabba dawn it-telfiet li konna ġejjin minnhom ma tafx inti. Però overall xorta għandna niltaqgħu xorta nitkellmu wkoll anke f'xi telfa tisma' erba' karattri ma tafx inti. Għandna mix tajba ta' karattri li anke fil-mument diffiċli jirnexxielhom idaħħkulna kważi kważi. Mela, grazzi Matthew, grazzi Alan, grazzi Kenneth u għal dan l-intervent. Morru għafqasja ta' reklami, kif nitlu lura nibdew nitkellmu fuq is-serja jidħol magħna partitarju tal-Atalanta u wkoll jidħlu s-Sur Kyle Parnis u s-Sur Joseph Magri. Ibqgħu magħna l-ġdal waqt magħkom. Ciao. Thank you. Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Żuru wkoll Nails by Xarawna fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb bikel ġenwin u prezzijiet qalbut ta' kulħadd, post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Ant Michael's Butcher tal-Ħamrun issibu l-laħam tal-aqwa kwalità bi prezzijiet raġonevoli. Nippreparaw ukoll homemade għal barbecues, festini u ikliet bħal burgers, braġoli, kebabs, laħam mimli, diversi kwalitajiet ta' salzett u ħafna aktar. Ikollna wkoll fnik ta' Malta, friski u laħam ta' żiemel. Żuru l-ħanut tagħna li jinsab f'Misraħ is-7 ta' Ġunju 1919 fil-Ħamrun fejn kien hemm qabel il-ħanut tal-Women 2000 u taraw bajnejkom li hemm ħadd aqwa minn Michael's Butcher tal-Ħamrun. Għal iżjed informazzjoni żuru l-paġna tagħna ta' Facebook fuq Michael's Butcher il-Ħamrun jew ċemplu 2124 8651 jew 7904 7220. Merħba lura t-tieni parti tal-programm Botta u Risposta fejn issa ħanitkellmu fuq is-serje. Nilqgħu magħna lil Joseph Magri u lil Kyle Parnis, insellmilkom u nilqgħu wkoll partitarju tal-Atalanta lil Franco Aġos, insellmulek Franco. Roberto qiegħed ukoll magħna. Nibdew nitkellmu fuq il-kampjonat Taljan u qabel ma nibdew nitkellmu fuq il-fatti tal-Crown, jiena nħoss illi inevitabbli noħu round minant il-panel kollha fuq il-kwistjoni sfortunata li kellna nhar il-ħadd ġewwa Firenze fejn il-plejer Eduardo Bove
ħassu ħażin għadu l-isptar jidher se jkollhom jagħmlu defilibratur f'qalbu u id-domanda hija inevitabbli. Qed iwassal biex b'mod regolari qed ikollna dat-tip ta' inċidenti. U qed nieħu pjaċir ukoll il-fatt li għandna żewġ coaches fuq il-panel ukoll li jistgħu jgħidu tagħhom fiktar dettall. Ħanu mingħand kulħadd, Franco, tista' tibda inti bħala l-mistieden u mbagħad indaħlu komplement tat-tim. Qabel xejn nixtieq nirringrazzjak tal-istedina. Sfortunatament ma' affarijiet bħalma ġraw bħall-episodju li kellna fl-aħħariem. Eżatt fl-aħħariem mhumiex affarijiet sbieħ fix-xena tal-futbol. Jekk tgħidli l-kaġun x'inhu, pjuttost ngħidlek ma nafx. Jiġifieri aktar milli faċli wieħed jgħid forsi l-plejers jistgħu forsi jingħataw xi sustanzi jew jingħataw xi affarijiet matul il-perkors li jkollhom. Biss naħseb illum il-klabs ukoll ikollhom it-tobba tagħhom u jkollhom il-mod kif imexxu l-affarijiet fil-klabs, ġifieri ma nimmaġinax li hija xi ħaġa illi qed issir speċi b'affarijiet li forsi mhux suppost jieħdu. Sfortunatament affarijiet li qed jiġru, il-Fiorentina insertaw ukoll diġà kellhom l-episodju ta' story u anki wkoll forsi nsejna wkoll kellhom is-CEO tagħhom li kien taħ l-istess heart attack meta kombinazzjoni kienu ħad jalabu mal-Atalanta u bad sospira l-logħba, ġifieri jekk tgħidli x'inhu l-kaġun ma nafx ngħidlek eżatt, ġifieri ma nifhimx naħseb l-aħjar ħaġa ma nafx x'inhu qed jiġri fid-dinja tal-lum, jiġifieri huma affarijiet naħseb illi sfortunatament jiġru insertaw players dawn, jiġifieri as simple as that. Almenu dak huwa naħseb tiegħi. Mela, Karl, ħanisma' tiegħek l-ewwel qabel ma mbagħad ngħidilkom għandi dejjem ma ħanisma' Buonasera, nsellimilkom mill-Bart tal-Polonja. Nikem ngħidilkom li qiegħed il-temperatura -1 imma tinħass ma -4. Jekk ma importax insellem daqsxejn sur Franco Aġus, wieħed mill-mentors tat-tifel tiegħi ukoll ġifieri. Kollha qed taqlaħħom li isek għandek xi mazzkarti, mela l bnejt li bnardu. Issa għandna l-Franco ġifieri, coach iddedikat ħafna ġifieri ma kat-tifel tiegħi jattendi disker tiegħu jekk alla jrid issa nkansifru waħda flimkien Franco. Franco ta' min jgħid ukoll jorganizza u qed jagħti diversi opportunitajiet lit-tfal tagħna billi anke jġibilhom plejers illustri u jagħmel kemm stajbin ħafna u ta' dan nirringrazzjah. U sfortunatament naqbel ma' Franco fuq punt li dawma affarijiet tal-ħajja. Li dispjaċini li wara l-intervent li ħajsirlu it's a big blow minħabba l-fatt li hemm ċerti parametri fil-fatt dan is-sajf Roma waqfu trasferiment ta' plejer minħabba l-fatt li kellu xi kondizzjonijiet qalbu. Issa ta' mid-dera hemm fl-Italja hemm il-parametri huma aktar għolin minn li jaċċettaw pajjiżi oħra fl-Ewropa. Jiġifieri, pereżempju kellna l-każ Shaqiri. Shaqiri mal-Inter ma setax jilgħab imma ġewwa l-Ewropa, ġewwa l-Ingilterra seta' jilgħab. Jiġifieri most probably il-Bover ġeġi Ruma, to tell you the truth, ħasra, imma dan jiġifieri jekk irid ikompli fil-karriera tal-futbol żgur ħajkollu jilgħab il-barra mis-Serje A. Imma kif qal tajjeb Franco jiena naqbel miegħu meta jlidna nitwildu b'sentenza magħna li għad-destin. Issa jalla Bover ritorna lura
U jalla, ifimni tkun professjonist futboler u taddi minn trauma hekk jalla jerġa' jirkupra saħħtu u jkompli jpaxxina bil-futbol. Jien onestament xtaqt kieku baqa' ma' Roma ma' ċirkostanzi tal-ħajja huma dawk. Joseph, Le, jena l-ewel, net nsellem ukoll il-Coach Franco. Coach Franco kienu koll attiv fil-nestri ta' Ħażebbuġ u nista' ngħid li kull min jitkellem fuq Coach Franco jagħmel xogħol eċċellenti man-nurseries ma' kulħadd. Ġifieri. Ifhimni fuq il-każ ta' Bove kif qalu sħabi Franco u Karl kellu jkun id-destin. Jiena naħseb Antonello Lixxiw fuq din il-ħaġa ma tantx hemm x'tista' tagħmel. Issa x'wassal għal dak li ġalu Bove ħanejt bħal kulħadd ma nafx. Ġifieri. Però dan ġifieri aħna sal-lum stess ma nafux biex qed imbagħtu. Jiena jista' jkun qiegħed miexi għada fi tiqsir għax-xogħol ittieni attakk tal-qalb u naqgħu immut mingħajr ma nkun naf. Jista' jkun ittieni xi ħaġa. Ġifieri jiena naħseb f'dan iċ-ċirkostanzi forsi jista' jkun li jibdew jagħmlu ċertu testijiet, però ma naħsibx li ħajsolvu. F'dan il-każ però fuq ħaġa sabiħa mhuwiex affarijiet sbieħ ta' biex ma niftamax ħażin ħaġa sabiħa li rajt illi bejn Fiorentina u Inter ġifieri il-plejers kollha ngħaqdu biex jagħtu kuraġġ il-sħab Bove. Jiena kull ma rajt daqqa waħda kont qed nara l-logħba f'daqqa waħda rajt il-Di Marco jippanikja u jgħajjat. U onestament ma fhimx ġara mal-ewwel, però mbagħad xi rajt il-plejers kollha maqgħudin oċċa. U mbagħad ovvjament iskanta dan huwa sabiħ tal-futbol li naħseb nkunu rivali sa 90 minuta u mbagħad nerġgħu jisu qatt ma kienx hemmhekk naħseb li sabiħ tal-logħba. jien għandi suspett illi anki l-fatt li għandna ħafna lob, Roberto, jista' jkun li qed tgħin biex kawża fejn qed ikollna dal ħafna inċidenti. Ma naqbilx miegħek ta' ħankun onesti ġifieri ħanejdlek għalfejn. Kieku nitkellmu fuq injuries iva, ħafna lob xulxin jaffettwaw. Ovvjament ikun hemm ħafna overloading fuq il-players li ovvjament imbagħad jissarraf f'injuries. Però jien aktar naħseb l-istil ta' ħajja li qed ngħixu kif inbidlet il-vaċċin li ħadna tal-COVID. Jekk pereżempju tara l-Facebook, kważi kull ġimgħa tara xi ħadd li miet feta żgħira u Malta qed nitkellmu mhux l-Italja, aħseb wara pajjiż li għandu miljuni ta' popolazzjoni kemm ikun hemm iktar każijiet hekk u ovvjament għax ikun ċittadin ordinarju ħadd ma jsir jaf bih. Dan nserta xi huwa futboler kien hemm logħba diretta u nserta dak il-ħin. Imma tisma' ħafna stejjer anke pereżempju Milux fl-Amerika t'isfel kien hemm plejer waqt logħba ta' attakk tal-qalb u miet. Ġifieri jien naħseb aktar anke għall-ġenetika tal-bniedem kif qed tevolvi ma' żmien, il-mediċini li nieħdu, jien naħseb dawn huma kollha affetti li qed iħallu dat tip ta' impatt fuq il-ġisem tal-bniedem u jista' jsiru kemm isiru testijiet għax ħanejlek il-livell tal-ħajja li qed ngħixu il-progress joħloq ir-regress u dak li qed jiġri fil-ħajja. Jiġifieri jiena nerġa' ngħidlek tixxokkja ruħek tara Facebook u tara t-tagħlim ta' 24 u tara t-tagħlija ta' 30 u tara t-tagħlim ta' 26 żejt x'inhu jiġri. Jiġifieri mhux din mhix xi ħaġa tal-futbol jew għax ħafna logħbiet, hija xi ħaġa tal-ħajja tas-sustanzi li qed nieħdu ta' dak li ħadna bil-COVID li ovvjament naħseb xi darba għandu jinfetaħ dibattitu internazzjonali biex naraw x'effetti ħalla fuq il-bniedem dal-imbirek vaċċin. Jiġifieri naħseb iktar huma fatturi hekk milli relatati mal-futbol jew mal-isports. Mela wara li tkellimna fuq dan il-klass, nitkellmu fuq futbol issa. Naraw l-klassifika fit-tmiem l-erba' ta' fil-ġurnata. Napoli 32, Atalanta 31, Inter Fiorentina u Lazio 28, Juventus 26, Milan 22, Bologna 21, Udinese 17, Empoli 16, Parma u Torino 15, Cagliari u Genova 14, Roma u Lecce 13, Verona 12, Como 11, Monza 10 u Venezia 8 punti. Ovvjament Inter Fiorentina, Milan u Bologna għandhom logħba nieqsa. Franco, l-Atalanta. Staġun naħseb li minn kull aspettattiva sa fejn tistgħu taslu. Naħseb staġun jekk tgħidli dis-sena
stennejt li l-Atalanta ħajkunu ma ta' fuq. Naħseb wara l-prestazzjonijiet li kellhom anki l-mod kif spiċċaw l-istaġun is-sena l-oħra, kienet xi ħaġa li wieħed kienet jistenna. Forsi mhux kulħadd temmen, biss naħseb ma nafx kif Gasperini jirnexxielu jagħmel meravigli bil-players li jirreġistra mal-klabb. Jiġifieri għalkemm ovvjament żdiedu ċertu players u ovvjament telqu oħrajn. L-Atalanta dal-aħħar snin dejjem irnexxiela tagħti ċans il-ċertu żgħażagħ u l-ċertu players li għalkemm huma players bravi u potenzjal, imma Gasperini dejjem irnexxielu joħroġ dik xi ħaġa sempliċiment qed nara l-Kyle ma rridx infakkaru li ma' Zaniolo, meta nara l-Zaniolo kif kien ma' Roma, tgħidli he was a good player, okay, imma irnexxielu qisu jiddixxiplina tal mod illi all right, he's not a first 11 player, imma jirnexxielu joħroġ l-aħjar minn kull player. Jiena nemmen u għatta forsi bċajta, jiena kelli xort inkun hemmhekk meta ħadu kont lajtna Roma u meta ħadu l-Europa League u meta tlajt ukoll tlajtna Roma ukoll fis-Super Cup ma' Real Madrid u meta spiċċat il-logħba bdew jgħidu vinċeremo l-trikolor. U ġifieri dan huwa tim illi tgħidli joħlom jista' jkun, imma naħseb mill-wirjiet li qed naraw dal-aħħar. Nemmen illi dis-sena l-Atalanta għandhom ikunu fost l-isfidanti għall-kampjonat. Ngħid fost l-isfidanti għax nemmen illi l-Inter li huma tim aktar b'saħħtu u nemmen ukoll li in-Napoli ħajbqgħu hemm sal-aħħar. Timiet l-oħra naħseb qegħdin forsi mhux ħanajt bilgħu, imma naħseb għandhom inqas ċansijiet mill-Inter u Napoli li flimkien mal-Atalanta jkunu ċ-challengers għall-kampjonat. Roma issuġġerix istaġun. Non fajla stupida stasera. Karl, qabel tibda, kemm nintorrompi minuta. Forsi blaħaniet ħansammarna qalil innifsi. Franco semma li ferita li ħabba Zaniolo, però Franco daqstant ieħor ferita għalija ħabba dekatelare li naraħ mal-Atalanta ekku mal-Milan. Mela, l-ikbar ferita li għandu jkollu Zaniolo hija Antonello. Għaxan dak prodott tal-Inter. Jiena, Franco, nitkellem jew Franco ġiet kjoċ tifel. Nedlu qabel irrid Mela, sakemm nirkupraw lura lil-Kyle. plejer tal-futbol u minnu coach jafni u jaf xinnejt. Nedlu mir-ritrani. Għajdli Antonio. Ok. Right? Konna san daħlu konna san komplu minna u Malta sakemm. Le, mela, nerġen repeti li jett. Jiena Zaniolo jekk jew xi ħadd għandu jħossu Antonello, għax dak prodott tal-Inter u ma gawdew xejn. Zaniolo qasbis lab l-Inter. Jiena ra, bir-rispett kollu. Jiena plejers bħal Cassano, Zaniolo, Balotelli dabbar li lem. Laqas jgħidu li ħajrebħek il-World Cup. Jien anka coach Franco ġirrietti, jien qabel il-player, il-ritraġ. Mela, ħalli. U jiddispjaċaħ il-Ruma sportiva, imma tara ċerta eċċessività kif Ferraħ Zaniolo juri kemmu vera qiegħed sew, speċjalment ma li jagħmlu miegħu Ruma, għax dak kien imweġġa gravi s-sapportu s-sapportjaw u ġara li ġara, ma jimplejers bħal Zaniolo, Cassano, Balotelli mexxi.
Imma dik opinjoni tiegħi. Eżatt, issa l-opinjoni tiegħek fuq ir-Roma, ġej xi staġun relegation battle, Naqqas xejn. temmen li Ranieri se jirranġakom. Le, iħares mela ħninek ħaġem. Kellek tara t-tim ta' Roma. It-tim ta' Roma mhux ħażin daqshekk. Dik hemm ċerti mekkaniżmi. Kulħadd qed jgħid bl-Atalanta issa, well and good naqblu. Kemm ilhom jibnu l-Atalanta ġebla fuq ġebla fuq ġebla? Mela daw l-affarijiet jiġu minnhom għall-għada. Għandek żewġ coaches hawn. Ġifieri jafu fuq xiex qed ngħid. L-Atalanta dis-sena għetlek, ċaqu ma t-tielet forza tal-istaġun. Għandek il-Napli u kif inhu kif rama Conte mandu xej Ewropa u nafu Conte xi wassal tim tajjeb. L-Inter baqem, anzi tjib ftit, u għandek l-Atalanta. L-Atalanta taf xamlu inti. Faqgħu il-Bayern Leverkusen taġu finali. Mela qed ninsew għadi. Nsejtu għadi. L-uniku tim l-Bayern Leverkusen bellaħom. Daw belħu lik fl-Ingilterra. Belħu l-Ewropa, l-Bayern Leverkusen, ġew ma l-Atalanta u tawhom tidrisa. U ġew l-Atalanta kif ġew? Mela Gasperini coach li tarmieħ. Iddejjaqni bħala coach jena, imma għalija one of the top coaches fl-Italja Gasperini, u ħasra qatt ma rebaħ ħafna. Kun interess. U l-Atalanta kellek tara kif huma l-Atalanta kif ġew mibnin. L-Atalanta huma mibnin fuq mudell ta' business li rnexxa. Jiġifieri u jien għalija l-Atalanta sakemm jibqgħu bid-diriġenza u hekk, l-Atalanta ħajkun għalija Mela, Roberto, x'kont qed tkun ma mhux dejjem isemmu s-Sorella d'Italja? Naħseb Antonello. Naħseb l-ewwel kumment li ħanaddi naħseb ħjarka li jagħmel. Kan jifmu fil-flus. Jifmu fil-futbol. Ġestjoni. Pereżempju punt ieħor. Jirranġaw il-connection tal-internet. Għax hemm problemi kbar mill-lider fil-Polonja. Ej, viva. Le. Li kont sa ngħid huwa Gasperini għalija huwa coach kbir, però ovvjament huwa coach kbir barra għall-Interisti. Fl-40 ġurnata li għamil ma l-Inter, bil-fem rebaħlu waħda. Imma naħseb li hemm risposta ta' bil-wirjiet. Ħanitkellmu b'mod oġġettiv. Gasperini huwa coach tajjeb ħafna ħafna. Però ma nemmenx li l-logħba tiegħu hija tajba għal ma tim kbir. Alright? Tim bħal Atalanta li irawem il-players ħadd ma jaf bihom f'daqqa waħda daw jisplodu, pressure ta' xejn, hemmhekk jibrilla, imma kif imur ma' klabb Milan, Inter, Juventus, hemmhekk ħajbda jkollu l-problemi. Plus li ovvjament Gasperini huwa coach li jrid il-futbol sabiħ apparti li jirbaħ, right? U hemmhekk ma jirnexxilekx. Mhix sorpriża li l-klabb kbir ma jmurx għal Gasperini għax ngħiduha kif inhi. Per eżempju, dis-sena l-Juventus. Jien kont preferi kieku marru għal Gasperini milli marru għal Motta. Alright, number one, Gasperini kien ex-player tal-Juventus. Beda l-coaching mal-Juventus. Ġifieri ma marrux għalih. Marru għal coach emerġenti. Tajjeb, ġifieri naħseb Gasperini wkoll biex ngħidu kollox, m'għandux karattru faċli. Le, mhux karattru. Jiġifieri meta semmejt il-Juventus tal Gasperini, meta niftakar xi ftit snin ilu meta kien hemm dak l-inċident ma' Papu Gomez kien diġà ħabbar li mhux se jkompli mal-Atalanta u ġifieri irnexxielhom ikkonvinċuh aktar milli irnexxielhom ikkonvinċuh għax għaddit tiegħu. Jiġifieri ma baqax hemm il-Papu Gomez u ovvjament għax dakinhar kien diġà qalu li mhux se jibqa' Gasperini. Jiġifieri li m'għandux forsi issa tiħares ma nafx pitada jien nemmen li qed ikun il-Coach tan-Nazzjonal Taljan, ġifieri
Naħseb l-istil tal-lob ta' Gasperini Ma dal-aħħar naħsibx. snin ukoll. Ma naħsibx. Hemm Ma ċerti- naħsibx jien laqqas. 66 issa, Jiena, first of all, naħseb kif qal tajb Antonio ħad li minħalqi l-età qiegħda hemm. Ma naħsibx li kif qal Roberto huwa dak il-level ta' nazzjonal. Tgħid li Vjera forsi player li kapaċi forsi mhux bħal dak li mhux ngħid kien ħażin, kien għadu ma qabadx u ġabu stilla, però ma naħsibx li huwa coach ta' livell tan-nazzjonal. Le, ma għawek ma naqbilx miegħek Joseph. Jien qed ngħid ma naħsibx mhux għax mhux ta' livell, jien bħala coach Gasperini huwa aħjar minn Spalletti biex inkun ċar. Right? Gasperini huwa coach aħjar minn Spalletti. Ma jmurx man-nazzjonal għax kif semma Franco ħabba l-karattru tiegħu għax huwa bniedem outspoken, right? Ħabba fekk u forsi mhux maħbub mill-FA Taljana ma mhux għax mhuwiex coach ta' livell laqgħa xejn. Anzi, Jiena onestament, Roberto, li qed nara laqban dat diskors, ma nafx jekk taqbux miegħi jew le, li qed nara wara Spalletti ġiex coaches Taljani naħseb jew Ancelotti jew Simone Inzaghi. Naħseb li qed nara coaches tal-Italja l-qudiem. Inzaghi għal-balu mal-Inter. Inzaghi l-Ingilterra issa. Għatfadallu ħafna Possibbli ngħidlek. wkoll, ma naħseb Inzaghi l-Ingilterra, le, x'Inzaghi. Laqas Ancelotti ma jmur man-nazzjonali. Bravo, ġifieri għadu żgħir u nemmen li għalmenu nazzjonal, aħna meta toqgħod qis li kien hemm coaches bħal Ventura man-nazzjonal, b'rispett kollu lejn Ventura, ġifieri in-nazzjonal kultant anki Mancini illum meta ġimgħa l-oħra da l-ġranet qal li dispjaċih li telaq in-nazzjonal, ġifieri li kieku kellhom joffru l-nazzjonal, twodix bi kbira jerġa' jmur Mancini, ġifieri. Ġifieri u qal Franco hekk li jrid jiġi u jirbaħ il-World Cup man-nazzjonal. Eżatt, ġifieri naħseb jiena għat-Taljani li tkun coach tan-nazzjonali hija xi ħaġa li kull coach Taljan ikun jixtieq. Hija di cherry on the cake għall-karriera tal-coach, ġifieri. Eżatt, biss Iktar insemmi l-Allegri jien mill-Mancini, pereżempju. jista' jkun ukoll, jista' Jista' jkun. jkun. Mela għaliex il-nofsija allokata Antonello, waslet kważi fl-aħħar. kemm ngħid punt tal-aħħar nagħmilha. Jiena x-xewqa tiegħi hija b'kull rispett jiġifieri lejn Franco lejn supporters tal-Atalanta li xi darba nara l-Gasperini fil-Premier League Ingliż. L-età, ifhem, qed titkellem fuq raġel ta' 66 sena, ma nammaġinax li jien ma nara l-Ingilterra. Naħseb li kieku jmur ma' klabb li pereżempju ma jkollux dik il-pressure tipo Brighton biex insemmi klabb, naħseb hemmhekk jibbrilla wkoll. Tinsewx Ranieri rebaħ il-Premier fuq is-60 sena, ġifieri ma tkunx l-ewwel darba kieku. Le, mhux hekk. Le, naqbel 100%. Mela, nagħtu l-aħħar sena l-logħbiet li se jkollna fl-Italja fit-tmiem il-ġimgħa li ġej fejn għada ser ikollna Inter Parma fis-6:30 u Atalanta Milan fid-9:15. Is-Sibt fit-3 Genova Torino, fis-6 Juventus Bologna, fid-9:15 Roma Lecce. Il-ħadd fin-nofsija Fiorentina Cagliari, fit-3 Verona Empoli, fis-6 Venezia Como, Napoli Lazio fid-9:15 u 2 filgħaxija Monza Udinese. Joseph Franco, Atalanta Milan. Ibda Franco. Intom ħomu volli. Logħba diffiċli. Ħatilha matin li ta' 6 u għalhom ġej minn 6 daw. Ġifieri aħjar tmien rebħit infila taf tiġi d-disa u taf tieqaf. U tridu s-sena għal-logħba tar-Real ukoll. Jifhimni, jiena ħankun hemm mar-Real, ġifieri kieku kelli nażel nippreferi narhom jirbħu mar-Real milli hemm parti ċajt kollu naħseb hemm l-Atalanta bħalissa għaddejja minn fażi pożittiva għalkemm l-aħħar logħba mar-Roma sakemm sar l-ewwel gowl nemmen illi ir-Roma kienu hemmhekk, jiġifieri it-sola meta kultant jiġifieri mhux sempliċiment alright, tiskorja ma luck, il-parti tal-luck hija importanti wkoll fil-futbol, jiġifieri
naħseb l-importanti għall-Atalanta li jibqgħu jiċċallenġjaw. Ovvjament, players din is-sena hemm u xi ħaġa li taffaxinani illi il-coaches il-coach Gasperini ħarġa jkun sospisa xi wieħed żewġ logħbiet, jiġifieri sissa meta ma kienx hemm Gasperini qatt ma tilfu l-Atalanta. Jiġifieri xi ħaġa pożittiva dik. Sorry, Joseph, imma. Tgħid ir-realtà kif inhi. Le, jiena Anton, ma nafx jekk Franco għandu xi iktar xi żid jew hekk ma qal. Le, jiena fimni kif qalu tajjeb sieħbi Franco kif qalu sħabi naħseb l-Atalanta li hija apparti tim lis-saħħa huwa naħseb tim organizzat immens. U b'coach li naħseb li jaf x'għandu jagħmel. Jiena li rajt għajna sitta nemmen li l-moral forsi qiegħed ftitoli u anke r-rebħa li kien fil-kent l-għadda ma' Empoli, però tajjeb illi ngħidu li l-aħħar rebħa ġew stadium tal-Atalanta kienet dik l-iskor ta' 3-2 fis-sena 2021, ġifieri ilna 3 snin ma nerfu ġewwa ground, ġifieri kulħadd jaf illi l-aħħar tal-2019 konna ġejna qomilja ta' 5-0, ġifieri kulħadd jaf li mhuwiex ground favorit fejn aħna nilagħbu. Però naħseb li jista' jiġri kollox u hekk ħammur fid-derbi ħadd ma basal li ħanerbħu d-derbi, naħseb hija logħba miftuħa. Jidher li nittamaw li Fofana u Reinders ikun in-nofs ikunu naħseb fl-aqwa tagħhom, però on the whole naħseb illi Atalanta ġejjin minn rebħiet infila jidher li anke l-bażi tagħhom hija ftit aħjar minn dik ta' Milan, però naraw x'jiġri waqt il-logħba, però hija logħba naħseb diffiċli ħafna u x'hekk. Risposta ta' avukat tak Franco kif dilek. Ħaslek u xuttak laqas indunajt u nofissro, toċ tiddew dem magħhom, jista' mhux ikollok il-Fofana u l-Momoma. Il-Golden Lex. Nisperaw li le, għax issa brilla Jusuf daqqa waħda, sa naraw kux ħajibda da jew le. Mela, nitkellmu fuq il-logħbiet l-oħra illi dana. Roberto, Juventus Bologna. Ma tantx jiena kif tajt entużjast dak li qed jagħmlu l-Juventus, jiġifieri rġajna lura għal Kortomuso, forsi nagħtu 4 xutti ġollasta, forsi, u jkun hemm xi deflection niskurjaw, forsi. Però ifhimni jiena anke s-sistema tilab bi Thiago Motta, baqa' jinsisti tilab bil-4-2-3-1, tilab il-Cup Miners meta qiegħed out of form waħda papali, jibqa' jħallef fil-ground sal-aħħar minuta, jippreferi jaqla' l-Turam, plejer li ma jaqafx jiġri, jidaħħal il-Faġol li qisu qiegħed fis-sakra ma nafx qiegħed kull imkien barra fuq il-pitch, ma nafx ġeralu dal-plejer minn du kellu tal-imħatri. Ma nistax nifhimhom ċertu deċiżjonijiet, anke pereżempju jaqla l-Gatti biex iħalli l-Danilo. Ma nafx, jew min jiġi coach mal-Juventus jibda jisnifja jew jiġbed, ma nafx x'inhu jiġri, onestament għax. Forsi biex iġi Danilo jġeddet, Roberto. Deċiżjonijiet li ma tix ikollok il-UEFA Pro biex tinduna li huma żbaljati ġieħ il-bambin, ta' tħalli l-Cup Miners hemm jimxik fil-ground, ma nafx jien, daħħal il-Faġoli qed ngħidlek qisu ballerina. Ma nistax nifhimhom dawn id-deċiżjonijiet, jew taqla l-Gatti u tħalli l-Danilo. Alla anke tifel ta' 6 snin jidribiljaħ illum fuq 2 cents. Ma nistax nifhimhom daw, jew inkella Cambiaso, all right, plejer tajjeb utli, ġifieri versatili kan tridu, ma Marija Madoffi 3 minuti fuq il-ħin tmur tipprova tgħaddi minn b'4 plejers flok iżomm il-pussess tal-ballun ħallit ikollok ir-riżultat ġewwa daw affarijiet ma jitfhemnux ta' kieku jsiru għaw Malta tgħix kemm jgħiruh mixtri, unjorant u korrott. Ma nistax nifhimhom dawn l-affarijiet jien. Ma nistax nifhimhom dawn l-affarijiet jew inkella l-iskuża għax m'hemmx Vlahovic. Iva, all right. Hawnhekk hawn Franco li huwa iktar kwalifikat minni fil-coaching, coach tajjeb, jurik il-kapaċità tiegħu meta m'għandux biex jilgħab. Jien ħankun onest magħkom, l-ewwel sena li għamilt ma' Swieqi, striker dejt nilgħab center back. U da center back spiċċa it-top scorer tat-tim. Mhux biex nieħu l-mertu jien ta' nitkellem hekk, imma jgħidi kollok l-intwizzjoni. Jiena bħalissa l-Juventus
bil-players li għandhom, mhux 4-2-3-1 nilab 4-3-2-1, pereżempju. Kont se jsaw u Yildiz wara l-punta. Yildiz iktar ma jilabu mal-linja, iktar ħajġibu plejer normali. Yildiz iktar ma jkun il-bot mill-lasta, iktar ma jagħmel xejn. Alright. U jibqa' jilab il-Cup Miners, sa mal-Atalanta kien stilla. Imma taħt Gasperini kulħadd qisu għandu l-magic wand, pop u jiġi plejer tal-ġen, kif jiġu jilbsu l-flok tal-Juventus, jiġi qisu ma nafx, plejer normali. Ġifi ma nafx x'inhu jiġri u ma sax. Roberto, domanda żgħira rigward Danilo. Danilo ovvjament issa vera forsi mhux ikollu staġun eċċellenti, però kien hemm drabi oħra fejn rajna Danilo stilla fejn kemm id-darba kien ipproteġġa d-difesa tal-Juventus u evita. Jista' jkun li forsi bħalissa Thiago Motta qed jużah biex iġalu jġeddet il-kuntratt? Għax kulħadd jif il-kuntratt ħajiskadi? Danilo żgur mhux ħajġeddu l-kuntratt, anzi. Jis probabbli f'Jannar imur man Napli għax iridu Conte. Ħanejlek Danilo mal-Juventus tagħna ħafna. Però għalfejn tagħna ħafna. Għax Danilo huwa difensur adattat għas-sistema bil-back three. Danilo mhuwiex difensur ċentrali biex jilgħab fil-back four. U dik hija waħda mill-ikbar problemi meta jilgħab hu center back. Qed ikun kull darba out of position. Alright, meta tilgħab bil-back three b'Danilo għandek blata fuq wara, għalkemm forsi dis-sena ma nafx imma forsi anke relazzjoni tiegħu ma' Motta mhix waħda tajba allura qiegħed dimotivat u jaf li l-aħħar sena allura forsi ta' fint mhux jagħti każ, eċċetera, ma ħanejdlek dawn l-affarijiet ma tix tkun xi Nostradamus biex tinduna bihom ta' jiena kont nistenna ħafna ħjar minn Thiago Motta tibqa' jinsisti kull darba. Indawru l-ballun mix-xelluk għan-nofs għall-lemin, mill-lemin għax-xelluk għax x'futbol hu dak, kull rispett. Anka pereżempju tara t-tempo tal-logħba tal-Juventus torqod. Alla ħares jiġu tittarhom fiċ-Champions League issa mas-City pereżempju jilablek high tempo Guardiola. Nitkellmu fuqha fit-tielet parti dik il-logħba, Roberto. Iġennuhom jilabu high tempo, slow kollu. U ħanajdlek, b'kull rispett ġifieri, ngħidilna l-argument. Kemm għamlu ħaġa għax futbol sabiħ u għamel riżultati mal-Bologna bla bla bla. Jekk tara l-lob tal-Juventus, right, l-unika ħaġa li hemm hija li jittama li kon se jsaw jaqbeż ġiex players u joħloq xi ħaġa. Il-bqija l-gameplay tal-Juventus x'inhu? Inqasmu l-ballun, il-Locatelli jitfa' mal-linja. Nerġgħu lura l-Locatelli ndawruh in-naħa l-oħra. Dak il-gameplay tal-Juventus jien ma nafx jagħmlu daw matul il-ġimgħa training għax anke tim tat-Third Division hawn Malta jilgħab futbol aħjar. B'kull rispett ġifieri. U dil ħaġa x'm'hemmx Vlahovic mhux ovvja. Mela inti tista' tibbaża l-attakk tiegħek fuq plejer wieħed. Ġieħ il-bambin ta' ma tix tkun xi diriġent sportiv li għandek id-degrees biex tifhimhom dawn l-affarijiet, prattiċità trid. U kieku biss m'hemmx Vlahovic, daqskemm jgħiruh il-Vlahovic kemm ignorant u mażetta u alla xi falli minn quddiem il-lasta issa x'm'hemmx Vlahovic f'daqqa waħda sar qisu il-dana u l-plejer li isolvi l-problemi kollha. Issa jidħol nhar is-sibt, jisbalja xi gow qed taraw Vlahovic jagħmel għax kapaċi jxut jeġol l-asta. Jiġifieri m'hemmx sistema ta' futbol, m'hemmx inserimenti mill-midfielders, innota kemm jiskurjaw mill-midfielders tal-Juventus? Xejn. X'differenza taħt Conte? Dik id-differenza. Kemm jiskurja McTominay kemm jiskurja man-Napli. Ġifieri fidejk Antonello. Mela, Karl, kumment finali minn naħa tiegħek, Roma Lecce, il-Lecce għadhom kemm ġejjin minn draw kontra l-Juventus, Lecce li Merkulhom. Il-ħadd merkulhom, ċert, 200%. Ħanilek ħaġa ra, inti saqsejtni l-ewwel fuq l-istaġun turbolenti tar-Roma. Mela da, kif għadu kif semma preċiż Roberto. Il-Juve kellhom ħajb tal-Anġli. Għax ġej Motta u kellu staġun mal-Bologna, vera kellu staġun tajb mal-Bologna, ma mhux bil-fors bniedem, di għandek inti l-adattament, għandek il-psike, di plejer ikollu l-feelings, daw kollha affarijiet, għalkemm huma professjonali, xorta huma affarijiet li affettwaw,
L-ikbar żball li sar dis-sena Ruma kien ħaġa one li ġi affrettolat jiena li għal Derossi ma kontx inneħħih. Qatt. Għalkemm issa tgħid li għandek ir-Ranieri, mhux ovvja li ħebi Ranieri, ma qatt ma kont inneħħih Derossi. U hemmhekk tidħol bej soċjetà oħra, hemmhekk fejn nara l-abbiss bejn l-Atalanta u r-Roma fis-soċjetà, mhux bħala tim. Qed tifhem xi rid ngħidlek bħala programmazzjoni. Mela aħna diġà bdejna, mela De Rossi għamel li għamel. Kulħadd kien jaf il-limiti. Ġibna players tajbin. Per eżempju, dil-ġimgħa taf x'għamilt batt il-Facebook. Fej kont, Kore de Roma, kont Ultra Kurva Sud, dak l-imbarazz kollu tajjartu. Għax biex is-supporters tar-Roma, orrajt hemm uħud minnhom, l-injoranza grassa fihom tixel jajru lil Dovbik li mhux plejer bid-dovut rispett. Qed ngħidlek biex innaqbel ukoll ma qal Roberto fuq Vlahovic. Mela dawk tajjartom. Mela, kif jista' tajjeb jgħid Franco wkoll? Imma sattini sa nofs it-tinħaf qasmu l-lob mal-Atalanta, imma x'jiġri. U hemm li tagħmel tim differenza bejn tim normali u tim champion. Naħseb li sen fuq L-events. L-events tal-logħba. Qed tifhem? L-events li jiġru fl-logħba jkollok tim jiġik ċans ma jaħdux, jiġik tim ċans jieħdu u hemmhekk juri l-kobor tat-tim. Jiġifieri dik li hemm u mhux jiġu. Issa ħadd ir-Roma bil-forsi li wara ħajlabu mal-Lecce ħajkunu home futbol qed naraw li anke l-plejers huma voljati, ħarġet ukoll li l-plejers ma redux lill-coach li ġabulhom il-Juric, jiġifieri it's a matter of time u ma nemminx li Roma ħajġu fl-estremità li mmorru serebi. U ma rridx nara kbir ta' għax hekk il-plejers ħajtuħ qalbhom kif qed jidhru, qed jaħdmu u Ranieri tik jaspirek fiduċja biex Ranieri jġib it-tieni stilla tas-silver ma nuħu xejn bi kbir. Pero Karl, tinsiex li daw għadhom kemm żammew drolli l-Juventus u kellhom fejn jerbħulhom ukoll ta' ġifieri tħoddix fil-grantit li ħajerbħulhom ta' li L-Ċempdorjini jagħmlu riżultat ġar Ruma Karl. Eżatt, dak Karzat ħadd minn ħalq ġifieri ma jridx ħadd ma jista' jaġġel. Karl femni għallu ma loba qed ngħid suppost. Le, ma smani laqqa bir-rispett kollu laqqas il-komu ma tista' tarmi kif qed l-affarijiet. Ma ismani ħares, mill-esperjenza li għandi ta' futbol. Mela, dek tidduhom ħudduhom. Atalanta 1 jerbħu u aħna Roma 1 ukoll. Ġifieri niżlu għandna l-ħadd minn sejjer jilab. Mbagħad hekk terbħu għatu niflixkom birra. Imma l-ħadd nerbħu aħna serħu raskom. U r-Roma ma Lecce dik kienet storja oħra, ġifieri għax fuq events. Il-futbol dik li għandu, il-futbol jintrebaħ fuq events. Jien ngħidlek li Roma wasal żmien għax di il-ħmar il-makus idura li id-dubbien. Jiġifieri kien hemm opportunitajiet fejn Roma sedaw ġabru l-punti u ma ġabruhomx u mhux se noqgħod nikbi għar-referi għax ir-referi jagħt hemm ma' tnej, jiżbalja tnej. Sfortunatament ġieli l-miżin ikun iktar kontra Roma ma dik il-ħajja. Jekk inti toqgħod tikbi għax jiena żventurat u noqgħod tiftaħ kruħ aħna maħniex għax żventurat kien hemm dik id-diskek kan qed nintefa' frokna noqgħod nikbi u mhux xanxa marrik mimunati. Biss ngħid li Roma dal-waqt jinġabru. Għax issa ġej kalendarju, inti titqix kalendarju kellha mir-Roma ta' Ranieri, l-ewwel tiegħu ġewwa San Paolo kienet taw biex rabħunna Napli bitqanżieħ. L-Atalanta, Mhux kollox titfa' inti ma tistax tara lenti waħda. Inti tista' tiġġudika coach fuq player waħda jew fuq session waħda le. Tissegwih fuq events x'memx. Kollox inti meta ħataqta ċerti lines. Mela, ser ikollna mmorru għal waqfa ta' reklami qabel xejn nirringrazzja l Franco u nirringrazzja lil Karl illi daħlu magħna għal dan il-parti. Ibqaw magħna għaliex wara ser niddiskutu affarijiet oħrajn fit-tielet parti nkunu jien Joseph u Roberto ħan nitkellmu l-iktar fuq il-xena lokali issa, però l-ewwel għandna 3 minuti ta' reklami, neħdu tat-silma u nerġgħu niġu biex inkopru t-tielet parti tal-programm. Ibqaw magħna il għaliex dalwaqt magħkom.
Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Żuru wkoll Nails by Xarawna fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb bikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Ant Michael's Butcher tal-Ħamrun issibu l-laħam tal-aqwa kwalità bi prezzijiet raġonevoli. Nippreparaw ukoll homemade għal barbecues, festini u ikliet bħal burgers, braġoli, kebabs, laħam mimli, diversi kwalitajiet ta' salsett u ħafna aktar. Ikollna wkoll fnik ta' Malta, friski u laħam ta' żiemel. Żuru l-ħanut tagħna li jinsab f'Misraħ is-7 ta' Ġunju 1919 fil-Ħamrun fejn kien hemm qabel il-ħanut tal-Women 2000 u taraw bajnejkom li hemm ħadd aqwa minn Michael's Butcher tal-Ħamrun. Għal iżjed informazzjoni żuru l-paġna tagħna ta' Facebook fuq Michael's Butcher il-Ħamrun jew ċemplu 2124 8651 jew 7904 7220. Merħba lura t-tielet parti tal-programm Botta u Risposta fejn issa jiena Roberto u Joseph se nkunu niddiskutu nsejħulhom hekk affarijiet oħra. Nibdew bix-xena lokali qabel xejn nibdew bil-Premier League l-aħwa. Naraw naqra wkoll is-sitwazzjoni f'dik li hija ġimgħa importanti għal-taqtija għall-ewwel sitta fejn nhar it-Sibt taqali ħajkollna Birkirkara Cinema Wanderers fis-satej u kwart fil-5 Hibernians Mosta u mbagħad il-ħadd fit-tlieta l-istess f'taqali Florjana kontra Ħamrun Spartans fit-tlieta. U kif qed naraw il-klassifika hemmhekk bl-għajnuna tal-grafika Birkirkara 31, Florjana 29, Slima 26, Hibernians 21, Ħamrun 18 u Mosta 16. Logħbiet deċiżivi kif qaltilna tajjeb l-announcer fil-bidu tal-programm għal Florjana, Ħamrun u Birkirkara. Kummenti tagħkom. Le, mela, Antonello, jena kontet naħseb illi
ħajkun hemm tipo dik li jgħidu l-rebound jew revenge jew comeback mill-ħamrun. Però naħseb wara l-prestazzjoni li rajt kontra Sliema li ma kinux kapaċi jżommu logħba lejn l-aħħar, nemmen illi tkun naqa' diffiċli sinċerament kif qal tajjeb kemm darba sieħbi Roberto ma nafx qegħdin jistennew biex jagħmlu kambjament fil-coaching daw. Għax jiena onestament mill-ewwel qed li neħħew il-Mawri jiena nemmen oġġett meta jkun qed jirbaħ ma jinbidilx. Jiġifieri jiena li neħħew il-Mawri dak li huwa żball min-naħa ta' Ħamrun. Bil-Kirkara wkoll ġifieri il-weekend li għadda rebħu bl-iskor ta' 2-0 insejt Madoff kontra min. Naf li rebħu żgur. Kontra Mosta. Kontra Iva, l-Mosta. 2-0 kontra Mosta, iva, xin onest. Ġifieri bil-Kirkara nemmen li bħalissa s'issa għadhom di tim to beat tal-kem naħseb meta jiena l-aħħar fil-logħba ta' madwar tliet ġimgħat ilu li ġew umiljati minn Furjana tlieta b'wieħed nemmen li jista' jiġri kollox għalkemm issa jmisshom ma' Sliema tim illi qed jagħti logħba il kulħadd tim illi għadu kemm sentejn ilu tala mill-Premier u naħseb qiegħed dejjem kien mat-top 4 u mbagħad għandek Furjana u Ħamrun illi Furjana wkoll tim illi naħseb ftit kellhom perjoda ħażin meta Ħamrun illi s'issa wkoll mhumiex il-Ħamrun li qegħdin naraw is-sena l-oħra ġifieri jiena nemmen illi jekk naħseb Ħamrun ma jirnexxilhomx jekk jakkwistaw 3 punti minn dan il-konfront dirett naħseb illi tispiċċa l-ħolma tal-11 il-kampjonat. Ma rridux ninsew ukoll Joseph illi issa tfadal it-tieni round li Dik ukoll hekk ma però Antonello bil-Kirkara din il-ġimgħa wkoll akkwistaw l-ex player ta' Ħamrun Elvis. L-Elvis. il-Set Pencil akkwistaw. Il-Set Pencil ġifieri li wkoll żgur kien skurja xi tnejn is-sena l-oħra kontra Furjana fl-umiljazzjoni ta' 5-0 fil-logħba ta' qabel tal-aħħar tal-istaġun ġifieri nemmen illi bil-Kirkara wkoll qegħdin jippruvaw isaħħu mid-dipartimenti illi għandhom bżonn. Però jiena onestament naħseb Ħamrun naħseb nixtieq li hawn xi ħadd magħna tal-Ħamrun biex insaqsi għalfejn mhux qed jieħdu d-deċiżjonijiet illi jibdlu ċertu li jibdlu l-coach ġifieri din naħseb l-istess kwestjoni ta' United f'ta' Ten Hag. Naħseb jiena ma nafx ir-riżultati mhumiex jiġu nemmen il-Ħamrun naħseb għandhom materjal biex jġibu r-riżultati. Wkoll għandhom problemi ta' injuries li jirdu nżommu Iva. nara f'rasna. Imma tini naqra ċans Antonella ma bir-rispett kollu. Tu niftet ċans. U l-ewwel Roberto semmija fil-programm u naqbel miegħu perfettament. Meta inti jkollok coach tajjeb l-injuries huma ħaġa li ħajġu fil-futbol. Tkun coach tajjeb jekk ovvjament l-injuries tibqa' ġib ir-riżultat. Eżempju Roberto semma ħaġa li jagħmel meta kien coach u l-center back f'taswieq ta' fuq attakant u spiċċa top scorer ġifieri Roberto kien kapaċi joħloq striker minn plejer ma kienx dik il-pożizzjoni. Allura l-Ħamrun dak il-materjal kollu possibbli ma jsebux striker issa jekk kumbattemx problemi fit-top tier, ifhimni Antonello fejn irid nasal. Jekk vera daw lajdu li qed jintqalu li ħajtlaq xi ħadd importanti mill-Ħamrun. Hija storja oħra, però nemmen li fil-preżent nemmen li għandhom materjal biex jimprovjaw il-Ħamrun. Mela, minna ħal-oħra Roberto, bil-Kirkara Sliema, l-għom interessanti bejn aħjar attakku l-aħjar difiża fil-kampjonat. Għandha tkun logħba bilanċjata. Naħseb ħad tkun logħba interessanti għal Pawlu Żammit li ovvjament jiffaċċja wieħed mill-ex timijiet tiegħu. Naħseb ngħid mill-iktar timijiet li jkunu konsistenti dal-istaġun. Ovvjament wieħed irid jara issa meta jibda t-tieni round kif ħajżvolġu l-affarijiet jiena fuq l Joseph u qed nissuspetta li l-Ħamrun qed jistennew li jispiċċa l-ewwel fażi biex imbagħad jagħmlu l-kambjamenti li hemm bżonn jagħmlu. U nittama li jagħmluhom għas-supporters tal-Ħamrun jiġifieri. Għax onestament ma tagħmel sens li tibqa' żżomm dal-coach li falla, letteralment falla fl-aspettattivi, ġifieri mhux biss fil-kampjonat, fl-Ewropa, falla letteralment allura fl-istess waqt imbagħad tara wkoll kemm hawn nies jew professjonisti li m'għandhomx il-work ethics għax jiena kieku jiena floku dal-coach inni li tfajt ir-riżenja issa. Ovvjament imbagħad tidħol pika, jidħol element ta' finanzi, ma jkunx jitlef il-kuntratt li għandu, eċċetera. Però jien
Da parti tiegħi kieku jiena flok u inni tfajt ir-riżenju nerfa' responsabilità tal-falliment li ħloqt, nippakkja u nitlaq bil-kwiet. U kulħadd jgħid li kont raġel mhux nibqa' hemmhekk għall-flus u nżomm it-tim mażramon u ġifieri ma insomma. Fimni, dis-sena kif dejjem tkellimna, dis-sena l-kampjonat huwa wieħed partikolari, qed nesperjenzaw format ġdid. Ovvjament ma nafux x'effett ħajħalli fl-aħħar mill-aħħar. Naħseb li Birkirkara u Florjana huma l-aħjar żewġ timijiet li hemm, biss li huma ovvjament ikunu t-tielet antagonisti. Però ovvjament qed fadal ħafna u pereżempju llum Marsa Xlok iffirmaw il-Marchetti bħala goalkeeper. Ngħid nitkellmu fuq ma jistax lok. Roberto, ħana nagħtu ħarsa lejn il-logħbiet li għandna mill-aħħar sitta fit-tmiem il-ġimgħa, logħbiet kollha ħajntlabu nhar il-Ħadd, is-sija u nofs Gżira United Marsa Xlok, fl-erba' naxxar Lions Zabbar St. Patrick fil-Tedesco Stadium, fis-sitta u nofs fiċ-Ċentinarju u mbagħad Melita Balzan. Bil-klassifika Gżira United u Marsa Xlok 18, Melita 12, naxxar Lions 11, Balzan 9 u Zabbar St. Patrick 7. Konfront ta' min se jirbaħ l-aħħar dal-grupp tal-aħħar sitta bejn Gżira United u Marsa Xlok. Roberto, nistgħu nibdew minn hemm. Marchetti qiegħed nassumi illi firma tal-Jannar issa. Jiena naħseb li kif ġew l-affarijiet naħseb Marsa Xlok jibdew favoriti għal dan il-konfront. Naħseb mindu bidlu lil Winston u rispett li l-istaġun li għadda mal-bravura kbira, però naħseb l-affarijiet qishom tranġaw u naħseb li qegħdin informa aħjar mill-qegħdin Gżira. U għadhom ma tilfux logħba kemm ilu li overpotenza qed tajjeb ngħidu. Eżatt, għalkemm Gżira wkoll jiġifieri kellhom bidla fl-istaff tekniku ma naħseb għadu kmieni għal Gżira. Jiena tkellimna ħafna fuq Ħamrun, però naħseb tajjeb nitkellmu wkoll fuq diżappunt ieħor kbir li għandna fil-futbol Malti li huwa Balzan. Li ovvjament dawn minn tim li rebaħ l-FA Trophy, tim li kien kważi jirnexxielu jikkwalifika l-Ewropa, spiċċaw fil-post ta' qabel tal-aħħar u saħansitra anke tilfu ma' Żabbar, Raħalt Walidi. Naħseb hija falliment, jiġifieri jiena minn is-sejjer żball li korreġuni ħal Balzan coach barrani għandhom mhux hekk. Eżatt, bħalissa tim qiegħed f'idejn assistant coach tagħhom. Jiena ħanejdilkom ħaġa, issa mhux għax jiena kontra l-barranin però jien ma nemminx li għall-futbol Malti għandek iġġib coach barrani. Il-futbol Malti huwa futbol partikolari. U ġġib anke jekk iġġib il-Ancelotti jew iġġib il-Guardiola, il-tim qatt mhu ħajilħaq ċerti livelli għax il-futbol Malti huwa partikolari. Illum il-ġurnata kellna l-Franco l-ewwel hawnhekk, ħafna l-MFA Technical Center qed jeżiġu li llum coach biex jikkowċja fil-Premier jrid ikollu l-UEFA Pro. Mela coach jrid ikollu l-iktar liċenzja għolja li teżisti fil-futbol. Tajjeb, u da biex iġġib il-UEFA Pro titmur barra minn Malta, tattendi sessions ma' clubs barranin, tara l-aspett professjonali tagħhom, eċetera, eċetera. X'inhu l-lok li klabb Malti joqgħod fuq dawk l-eluf kollha biex iġib coach barrani li da laqqas jaf xejn fuq il-futbol Malti meta għandek coaches Maltin ikkwalifikati daqsu li jafu s-sistema Maltija u jiswew ħafna inqas. Ma nistax nifhmu daw l-għażliet. Jiġifieri anke pereżempju ħaż-Żabbar bdew b'coach barrani, neħħewh x'għamlu, ġabu coach ieħor barrani. X'improvement sar? Ftit li xejn. Jew xejn aħjar Roberto miftit li xejn bir-rispett kollu li ħażabbar ta' ġifieri. Asħaq ġifieri l-ispejjeż li jgħodu jonfqu għax qed insewx coach barrani m'għandekx biss il-paga, għandek fejn joqgħod l-akkomodazzjoni, għandek it-trasport, u probabbli tipprovdilu l-ikel, li da għandek pakkett sħiħ ta' spejjeż mhux bħal coach Malti għandu d-dar tiegħu fejn joqgħod. Il-karozza tiegħu kemm ittieħ il-paga and that's it. Anke għall-plejers ukoll l-istess ħaġa fil-plejers Roberto tissibulhom fejn joqogħdu, titanġalhom il-working permits u tagħmel ġifieri l-ispejjeż hemmhom. Ma tibta domandi li forsi jekk il-qudiem jirnexxielna nġibu intervista ma' xi ħadd mill-kbarat, huma
worth it illi insaqsuhom. Mela, moving on, għaliex il-ħin Antonello, jena ħansemmi ħaġa malaj fuq raqa Roberto. L-ewwel net Joseph, naqbel fuq il-qosor xanet jiġri warajna Le, u fuq fadlina Marsax 5 Lok, ta' kien fuq Marsax bejn Marsax Lok u Gżan nemmen li Marsax Lok huma l-favoriti u koll li anka Enzo Potenza kulħadd jaf li huwa coach tajjeb issa għalkemm kien hemm min iġġudika għax ma salvax il-belt u għamel u hekk, però dak huwa kollu paroli fil-vojt għax ma Marsax Lok miexi hemm. Però barra minn hekk sorpriża oħra bir-rispett kollu huma ħażabbar għax jiena li wara li għamluhom mis-second għall-first tal-Premier jiena ma nafx kien ir-raġun li telgħu Premier meta ma kinux għadhom lesti biex ikkampaw fil-Premier għax kulħadd jaf il-lum trid ammont ta' flus biex issalva Premier minn tal-inqas. Ġifieri dik hija mistoqsija li nixtieq. Joseph ħanajdlek jiena ġifieri b'kull rispett lejn kulħadd, però da huwa sens ta' pjanar. Eżatt. Ħafna mid-drabi hawn Malta jien għaddejt minnha kemm fit-third, kemm fis-second. Jiġi bniedem out of the blues, jinħata l-president ta' klabb għalfejn għax għandu buqxiex u jgħid li ħajhom fuq il-flus. Taqbad tibda tirbaħ promozzjoni wara oħra jgħaddu sentejn 3 snin, da jitlaq, il-klabb ma jibqax sostenibbli bl-ispejjeż li jkollu x'jiġri. Xu parġi nżel l-isfel third division. Ma semmejna l-Atalanta l-ewwel pereżempju. Ma tara pjanar ta' dak it-tip, jiġifieri ma tgħidx isma' klabb qed irawhom mill-plejers tiegħu, mill-youths u mill-under 17. Rajt qed tihom ċans jilagħbu mal-kbar, jibdew jilagħbu Premier, ma inti għandek ippjanar fit-tul, le da jiġi wieħed jitjhom fuq il-flus, min jaf għalfejn, għax jiena dik il-mistoqsija għalfejn bniedem għandu jhom fuq il-flus fil-futbol Malti. X'introjtu ħajkollu billi jhom fuq il-flus fil-futbol Malti? Ġiba. Jiena naħseb bħala hobby tagħmlu. Naħseb hemm affarijiet ulterjuri ma mhux ħadd. Iwa fimtek fimta fejritna sa Roberto ġifieri. Da jagħmillek sentej 3 snin, iġiblek il-dak u jġiblek il-dak u jrebħek promotion għal first u jrebħek promotion għal Premier. One fine day jgħidlek jien daqshekk hawnhekk ċaw u baj, jien ma nafek xi ma tafnix, u mbagħad ħajjiġri min ħajħallashom il-pagi li jkun hemm. U jibda balla dejn, balla problemi, eċċetera, eċċetera. Mela, morru l-argument li jmiss, fit-tmimġu wkoll se tibda l-FA Trophy hawn Malta, naraw naqallu bit-tilli għandna planura tal-grafika nhar is-Sibt fit-Tedesco Stadium fis-Satej, Valletta kontra Nadur Youngsters fl-4:30. Saris kontra Santa Lucia fis-Saris Stadium fis-Satej, Zabu Changers kontra Orrit Youths u fil-4:30 Victoria Hotspurs kontra Senglia Athletic. Il-Sibt stess ukoll fin-Nuxtal Stadium fit-3 Imġar United kontra SK Victoria Wanderers fil-5:30 Swi United kontra Mtarfa fil-waqt li fit-Trentinarju Tarxin Rainbows jilagħbu kontra Mellieħa fis-6:30. U jiena fil-ferma tiegħi naħseb illi l-logħba tar-round hija bla dubju dik bejn il-fenomenu Victoria Hotspurs u Senglia Athletic illi qed ibatu ħafna fiċ-Challenge League. Roberto, mill-esperjenza tiegħek ta' dawn ir-rounds. Ħanajdlek din il-logħba, ħanibdew minn hawn. l-FA Trophy bħal ħafna tazzi madwar l-Ewropa, għat-timijiet il-kbar hija lok li tagħti ċans il-players li forsi ma jilagħbux b'mod regolari. Għat-timijiet iż-żgħar hija ovvjament motivazzjoni biex ovvjament jilagħbu ma' timijiet aħjar minnhom u javvanzaw fir-rounds. Ġifieri kaptaj hija dejjem kaptaj, jiena kaptaj qatt ma ngħid isma' dak qiegħed third division u dak qiegħed Premier ma tal-Premier huwa favorit. Ma tistax tgħid x'ħajġri. Dwar il-logħba li semmejt inti naħseb li l-Hotspurs huma favoriti. Senglia għaddej minn perjodu partikolari, għalkemm ovvjament tibda tara li jakkwistaw il-dak u jakkwistaw il-ieħor, però jiena dejjem nemmen li meta tkun għaddej minn perjodu ħażin mhux takkwista l-plejers jgħod imma li taqqat il-plejers li għandek u tipprova toħroġ l-aħjar minnhom. Naħseb li l-Hotspurs għaddej minn vena tajba, ovvjament għandhom ukoll ċertu riżorsi tajbin bħala klabb pawċi u naħseb li għal din logħba jibdew bħala favoriti. Joseph, minnaħa l-oħra ħansemmi logħba oħra. Valletta Nadur. Jiena naħseb li
First of all, nadur daw l-aħħar snin ilhom jiddominaw il-futbol għawċi u Valletta jidher li rġgħu sabu triq wara d-diżastru li kellhom is-sena l-oħra, ġifieri nemmen li Valletta huma l-favoriti, ġifieri però jiena naħseb illi it-target kbir ta' Valletta huwa li mill-ewwel jerġgħu jirritornaw fil-kampjonat Premier, ġifieri ovvjament ħajniżlu biex jerbħu, però ma naħsibx li l-main focus tagħhom hija l-FA Trophy, però hija logħba li jiena nemmen Valletta jibdew favoriti, però ovvjament hija logħba Antonella li kollox jista' jiġri. U onestament naħseb nadur ħajaħduha bis-serjetà għaliex jista' jkun li għandhom qan li kif għamlu l-istess tim mill-Gżira Awċija Victoria Hospitals jista' jkun li qed jagħmlu l-ħsieb biex jitlu fil-futbol Malti, ġifieri jista' jkun li jibdew biex jagħmlu ħidt minn hemm biex jaraw x'hemm bżonn id-dipartimenti biex jissaħħu. Sewwa wis. Mela, illum ukoll literalment ftit mument qabel ma beda l-programm, ittellgħu il-polot tat-Tazza tad-Dinja tal-Klabs illi se jkollna ġewwa l-Amerika fis-sajf li ġej f'Ġunju u dawn huma l-akkoppjamenti illi għandna. Grupp A Palmeiras tal-Brażil, Porto, Al-Ahly tal-Eġittu u l-Amerikani ta' Inter Miami. Fil-grupp B Paris Saint-Germain, Atletico Madrid, il-Brażiljani Botafogo u Seattle Sounders tal-Amerika. Fil-grupp C Bayern Munich, Auckland City ta' New Zealand, Boca Juniors u Benfica. Fil-grupp D Flamengo Brażil, Esperance Sportive de Tunisie ta' Tunisija, Chelsea u il-Messikani ta' Club Leon. Grupp E Mbagħad għandna grupp E, mbagħad ngħiduna tal-grafika wkoll intellaw il-grupp E jidher li għandna xi problemi. Grupp E però għandna mela permettulna ftit il-problemi tal-life nirkupraw ukoll il-gruppi ma nafx forsi sa dan it-tant il-Roberto Joseph irdu xiedu xi ħaġa fuq dawn l-ewwel 4 gruppi sakemm nirkupraw l-4 gruppi l-oħra. Mela din Anton dak l-istess bar fis-sajf ħadd intlaq din u xek. Efimni jiena mhux ħolqod nikkummenta fuq il-gruppi u hekk, però jiena naħseb illi jista' jkun li taffettwa t-timijiet kemm fil-kampjonati rispettivi tagħhom, ġifieri għax da jista' jkollok xi injury, jista' jkun il-plejers jerġgħu jdum biex isibu l-fitness tagħhom. Ġifieri kompetizzjoni sabiħa però naħseb li jista' ukoll ikollha effetti negattivi. Mela, tajjeb wis jidher li rkuprajna wkoll l-4 gruppi l-oħra fakku fuq qegħdin live allura jista' jkun illi ikollna xi intoppi żgħar ukoll, niskużaw irwieħna. Grupp E River Plate u Rawa Red Diamonds, Monterrey u Inter. Il-Ġappuniżi hemmhekk għandna l-Arġentini, il-Ġappuniżi u l-Messikani. Grupp F Fluminense tal-Brażil, Borussia Dortmund, il-Koreani tal-Ulsan u il-Mamelodi Sundowns tal-Afrika t'isfel. Grupp G Manchester City Ingilterra, Wydad Marok, Al Ain Emirati Arab Magħquda u Juventus. Grupp H Real Madrid, l-Hilal tas-Saudi tal-Arabja Sawdija, Pachuca Messiku u Red Bull Salzburg tal-Awstrija. Roberto, ġejtu mas-City. Ifimni, ma xi ħadd idna niġu, ġifieri ġejna mas-City jiena ħanagħmel frażi kemm kien sabiħ meta kien hemm it-tazza interkontinentali. Kellek iċ-Champion tal-Ewropa kontra ċ-Champion tas-Sud Amerika. Tajjeb, tintlab f'Tokyo, logħba waħda u jkollok iċ-Champion tad-dinja. Din il-kompetizzjoni għalkemm ovvjament ħajkonna x'naraw fis-sajf, imma turi kemm il-flus right how over il-lob tal-futbol. Right, u għada pitada kemm kienu ħarġu ħafna pompi u għajjat kontra s-Super League li proponew l-Juventus u Real Madrid u t-timijiet l-oħra, mhux ħafna l-bot, il-leagues
tal-pajjiżi ħajibda jitnaqsilhom ħafna mill-importanza u ħajtwaqqaf Super League biex ovvjament ikun hemm balla flus jiċċirkolaw mal-klabs ewlenin fl-Ewropa. Mela, Juventus u Manchester City li wkoll l-erba Roberto ħatarġgħu tiltaqgħu fil-UEFA Champions League. Ħalli nagħtu ħarsa ħafifa wkoll lejn logħbiet li ser ikollna anke minħabba li nhar it-tnejn mhux se nitkellmu fuq futbol, mhux se nitkellmu iktar tard. Nibdew bil-logħbiet taċ-Champions League li ser ikollna it-tlieta fis-7 esquart, Dinamo Zagabria Celtic u Girona kontra Liverpool. Mbagħad għandna fid-9 Atalanta Real Madrid, Bayer Leverkusen, Inter, Brest PSV, Bruges Lisbona, Leipzig Aston Villa, Salzburg Paris Saint-Germain u Shakhtar Donetsk kontra Bayern. L-erba fis-7 esquart u mbagħad Atletico Madrid Slovan Bratislava lil Sturm Graz, fid-9 Arsenal Monaco, Benfica Bologna, Borussia Dortmund Barcellona, Feyenoord Sparta Praga, Juve Manchester City, Milan Stilla Hamra Belgrad, Stoccarda Young Boys. Roberto, naħseb għandna erba' logħbiet sbieħ. Ħanibda minn Juve Manchester City, naħseb illi kif sibtuhom fi żmien tajjeb. Fimni, xibnihom fi żmien tajjeb, ma aħna mhux qegħdin fi żmien tajjeb, jiġifieri Dik hi. xorta ċikku briku, ħanejdlek ma tistax tgħid, jiġina kif għedlek, minix impressjonat dak li qed jagħmlu Juventus, is-City għandhom il-problemi tagħhom ukoll, jiġifieri ovvjament nispera li l-Juventus ma jirrepetux il-wirja li kellhom ma' Stuttgart għax naħseb l-aħħar programm li kellna taċ-Champions League il-ġimgħa l-oħra Stuttgart urew x'livell għandhom għalaw 4 marret Star Belgrade, jiġifieri nispera li ma jerġgħux jirrepetu dik il-wirja speċjalment għax ħajlabu ma' tim li ovvjament kulħadd jaf li għandu ħafna players tajbin u nispera li Haaland l-erba' joħodha naqra off u kemm jista' jkun jibqa' spettatur u ma jagħmilx ħsara. Roberto, li nixtieq ngħid ħaġa waħda fuq Juventus Manchester City, jiena onestament ikolli nagħżel mhux għax inti mal-Juventus ġifieri, nemmen il-Juventus ħajibdew naħseb il-favoriti. U tgħid li għaliex jien onestament jiena plejer li xtaqtu mal-Milan kienu ġew taħdidiet però firru mal-Juventus huwa Kepren Thuram. Jiena naħseb jekk fin-nofs nemmen li jkun dik il-qawwa b'dik is-saħħa, nemmen li Juventus kapaċi joħorġu rebbieħa f'din il-logħba, ġifieri kulħadd jaf illi anzi jiena qatt ma stennejt illi Rodri kien il-pedina li fuqu kienu mibnijin Manchester City, ġifieri għax kif weġġaw qisu ir-riżultati ma bdewx ġejjin, jiena nemmen il-Juventus kapaċi joħorġu b'xi ħaġa minn il-partita. Juventus jirfu jridu jekk iridu jittamaw li jispiċċaw jikkwalifikaw mill-ewwel, ġifieri ma jistax jibqa' jittama bid-draw. Ġifieri bil-forsi tira x'ħajamel motta, però jiena kif qed l-ewwel, ġifieri jekk ħajibqa' jilgħab dis-sistema mhux qed trendi, jrid ibiddel, jrid ikun kapaċi jkollu intwizzjoni li jgħid isma' il-pjan oriġinali tiegħi mhux jirnexxi mela għandi bżonn nibdel, jekk ħajibqa' jilgħab dis-sistema li mhix sistema xejn fl-aħħar mill-aħħar hija ġast biss isma' għandek żewġ plejers mal-linji li kapaċi jaqbżu il-plejers u jittama li jivvintaw xi ħaġa, ma naħsibx li hemmhekk ħanġibu riżultati, ġifieri jiena inkun realistiku. City għandhom ħafna problemi bi players injured, Rodri qed jinħass b'mod fenomenali, però xorta naħseb at the end of the day xorta mhux ħadd tkun logħba faċli għal Juventus għax mhux qed irendu kif għandhom irendu. Jiena meta akkwistaw il-players fis-sajf kont fiduċjuż li ħanara Juventus differenti, ħanara Juventus pożittivi, ħanara Juventus li jirbħu, imma sfortunatament minn dak kollu qed nara ftit ħafna. U naħseb li sissa jien kont nikkritika ħafna l-Allegri, ġifieri ma rridux jerġa' jiġi mal-Juventus, però m'iniex kuntent dak li qed jagħmel Motta onestament. Mela, nitlob il-Joseph biex il-frekwenzi li għandu għax ukoll jistgħu jiffettwaw l-stream. Joseph, fuq nhar mill-logħbiet ta' tlieta se nagħżel fuq Atalanta Real Madrid diġà tkellimna fl-ewwel parti tal-programm. Inter se jkollhom test interessanti ġewwa l-Ġermanja. Ifhimni, ħankun onest ġifieri l-Inter aktar dis-sena aktar impressjonaw fl-Ewropa milli ġew l-Italja.
Naħseb Antonello, naħseb taqbel miegħi ġifieri rajnihom Ma ġifieri stennejx li l-Inter se jkunu daqshekk fuq fil-gruppi fil-fażi ta' Champions League. għalkemm kontra l-Arsenal u kontra l-aħħar tim ir-Red Bull rebħu bit-tbatija, però naħseb ir-reb xorta ġifieri meritatament kien ħaqhom it-tlet punti. Għalkemm nemmen li l-Inter jekk nistess bal ħajmishom ovvjament ewwel għaliex aħna jmisnahom mhux hekk. Eżattament. Ġifieri, aħna mal-Leverkusen tlifna wieħed b'xejn ġifieri u fit-tieni ħaf stajna ġibna draw u rbaħna wkoll ġifieri nemmen illi naħseb kellhom xi gower inviżibbli li beda jġib is-saves l-ewwel hemm ġifieri, però bl-ebda mod tkun neħi l-mertu tal-Leverkusen. Però ovvjament il-Leverkusen huwa dak it-tim li wara li rajna s-sena l-oħra Mela, jidher li Joseph qed tismana? Freeze. Jidher li Joseph inqata. Konna qegħdin nitkellmu wkoll fuq Bayer Leverkusen Inter ħad tkun test Inter importanti ħafna għat-tim ta' Simone Inzaghi, nisperaw illi lil Joseph nirkuprawh. Però Antonello, il-Leverkusen mhumiex il-Leverkusen tal-istaġun li għadda, ġifieri. Le, mhumiex imma xorta Le, huma għadma jibsa, però they were a one season wonder. Għalija Xabi Alonso żbalja li baqa' hemmhekk. Dak missu telaq kien jitlaq ta' rebbieħ u jgħid isma' jiena xogħol għamiltu ċaw baj. Mhumiex it-tim li kienu s-sena l-oħra, ġifieri hemm differenza kbira, ġifieri naħseb l-Inter għandhom jibdew favoriti. Mela, Joseph jidher li għandu xi problemi ta' konnessjoni mal-daqstant ser ikollna inħalluh hemmhekk. Naħseb li wkoll wasalna biex nagħlqu dan il-programm, Roberto, se nagħlquh jiena u inti. Allura l-ewwel nett grazzi lilek, grazzi wkoll lil kull min lejla daħal f'dan il-programm. Wasalna biex nagħlqu Joseph. Però qabel ma nagħlqu ħansaqsik domanda. Firdu nkunu fil-qosor, però. Nhar il-Ħadd fit-3:30. Min se jkun qed jitħaq? Jien jew ħanibda id-domanda. X'taħseb li se naraw nhar il-Ħadd fuq il-live fit-3:30? Antonello, onestament. Spiċċa sentenza. Lili, wiċċi daħqan u inti ttini l-komplimenti? Jew inti fl-isfond qed titħaq u jien nkun qed nitfa' l-lebsijiet u ma nafx x'iktar. Antonello, naħseb ovvjament. Ovvjament qed nirreferi għal Grand Prix ta' Abu Dhabi fejn Naf. Antonello, jiena onestament kelli ħsieb illum illi nagħlaq b'dan nittama illi nhar il-Ħadd iġix karozzi oranġa ma jistartjawx. Ġifieri jiena hekk kont ħanagħlaq għallum. Ifhimni Antonello, s'issa wara li rajna t-tellieqa nemmen illi McLaren jidher illi għandhom vantaġġ. Hekk ġifieri bażikament kieku kienet Norris ingħata penalità fl-aħħar naqra, però jista' jkun illi Ferrari jista' jkun illi għalkemm ġiethom tajba li Norris ingħata l-penalità nemmen illi jista' jkun illi sewwew dawk in-naqa bl-apostrofi failures illi kellhom fil-karozza biex jiċċelenġjaw. Però ovvjament naħseb l-iktar kampjonat interessanti jiena qed inħossni li rġajt mort lura li l-aħħar tad-disejnijiet u fil-bidu tal-2000 bejn Schumacher u Mika Hakkinen u bejn dejjem Ferrari u McLaren u anke meta kien hemm Niki Lauda u James Hunt, ġifieri qed inħossni rġajna morna f'dak iż-żmien u qed nistenna wkoll li s-sena d-dieħla jerġa' jkun hemm dawk it-taqtieħa bejn Ferrari u McLaren. Ġifieri qed nistenna. Fuq nhar il-Ħadd ovvjament hija tellieqa li ħadd ma jaf se jiġri. Ħanejtek. Jiena diġà minn l-video tiegħi ta' wara l-qatar jaf x'inhu l-ħsieb tiegħi. Jiena Valdieri ħanajdi u nqafaw. Jiena għalkemm hemm 21 punt vantaġġ bejn favur il-McLaren, jiena xorta npoġġi l-Ferrari favoriti għax il-McLaren kapaċi jitilfu anki dak il-vantaġġ. Issa fuq hekk se nitkellmu il-ħadd wara t-tellieqa, Valdieri, u mbagħad it-tnejn se nidħlu fid-dettall mal-panel li se jkollna l-Andrew Zarb, se jkollna l-Pierre Vella, Valdieri se nkunu l-aħjar nies fejn tidħol il-Formula wieħed issa naraw jiena
nagħlaq b'din nhar il-ħadd fit-tlieta u nhar il-ħadd għall-video ta' wara t-tellieqa jew ħatarawni b'wiċċi daħqan u b'xi dema ġġelben minn għajnejja jew nkella ħatarawni isni l-ferruċċjat għax kun ġara dak li ili nibżel se jiġri minn Awwissu. Mhux minn Awwissu, minn Ottubru li għadda. Mela, grazzi lil Roberto Joseph u Antonello, jekk ma jimpurtax. Sekonna nagħlqu ġew sekonna X'taħsbu għada, ir-riżultat dwar Atalanta Milan, x'taħsbu għada? Jien naqbel ma' Kyle u ma fisso. Roberto, tara inti u nagħlqu għax sar il-ħin. Jena unu fisso memx tidwir mal-lewża. Mela, grazzi lil kulħadd tal-Roberto Joseph Kyle u l-kumplament tal-panel li kellna llum. Grazzi tmur l-sponsors tagħna, Beauty Wisdom il-Katalan, The Barber Room u Michael's Butcher. Inħeġġiġkom biex tużaw is-servizzi tas-Sinjur għax indirettament tkunu qed intejnu lilna nkomplu ntellaw il-programmi li qed intellaw. Il-programm tal-programmi noftloskom fuq il-YouTube channel tagħna għal daqstant ibqgħu hemm segwu wkoll il-YouTube channel tagħna ħalli ma titilfu xejn mill-kontenut illi ħanoħorġu. Minn hawn ftit ieħor ukoll ser jitilgħu ir-riżultati tal-kampjonat taż-żgħażagħ ta' sezzjoni D fejn nista' ngħidilkom minn issa għandna riżultat ta' nota għaliex il-leaders Birża Burġa tilfu 3-1 ma' dik l-Swallows, imma issa mbagħad intella r-riżultati b'daqs kwart oħra fuq il-Facebook page tagħna. Jiena narakom il-ħadd nhar it-tnejn nerġa' nkunu lura bil-programm li jkun kollu dedikat il-Formula 1. Il-lejli tajb il-kulħadd ħudu ħsieb u narakom nhar it-tnejn li ġej. Anzi narakom il-ħadd l-ewwel u mbagħad it-tnejn. Botta u risposta ġie mwassal lilkom grazzi għal Beauty Wisdom, El Katalan, Michael's Butcher tal-Ħamrun u The Barber Room.